dan il-programm fih xi prodotti kummerċjali. Daqsejn espresso tajba dal-lodu u natukom lodwa tajba lilkom l-espressini kolla illi tażlu l-segu espresso. Il-programm ta' kull fil-lodu mit-tnejn sal-ġimgħa f'dawn il-ħinijiet. Bonġu, nittama li kellkom lejl tajjeb, li qomtu tajbin bħalma qomna aħna flimkien hawnhekk mal-crew u daw kollha li ser ikunu parti mill-programm tagħna fil-fatt fil-kċina ma nafx jekk nistax nagħti merħba lill-kok tagħna Josef Baldacchino. Iva nista' nsellimlu. Bonġu Josef, kif aħna dal-lodu? Tajjeb ħafna jiena inti? Jiena tajjeb ħafna wkoll, qal ninsabu hawnhekk kemm inkunu tajbin, nagħti merħba wkoll lill-crew taħt il-koordinazzjoni tal-kollega tagħna u ħabib tagħna Peter Paul Gauci li jinsab magħna fl-istudio illum id-direzzjonija tal-Lewis Aġus insomma u l-ħafna nies li jkunu din jaħdmu f'dan il-programm. Grazzi Kafe Pellini li huma l-kafe uffiċjali tal-programm tagħna. Min għandna fuq is-sound illum il-Bjorn. Stefano. Ejsa dal-lodu, ejsa dal-lodu. L-ewwel qabel kollox nixtieq nirringrazzja nsellem lill-Bjorn, nsellem il-Gianluca, il-Justin Paul, il-Kai, il-Lemmy li qegħdin miegħi hawnhekk. Inwasslu din trasmissjoni diretta. L-ewwel qabel kollox nixtieq nirringrazzja lil dawk it-telespettaturi. Mill-bieraħ bdejna kompetizzjoni permezz tal-SMS 50615013. Nirringrazzja għal dawk it-telespettaturi li l-bieraħ tiġa bagħtulna numru kbir ta' messaġġi. Napprezza ħafna li bdejna din il-kompetizzjoni ġdida, kull min jibgħat SMS kull ma tridu tagħmlu huwa tikbulna isimkom u kunjomkom. Ħalli aħna issa darba fil-ġimgħa nibdew nagħżlu finalist, insaqsukom xi mistoqsijiet u ovvjament tkunu tistgħu titlu fil-finali biex terpu dak is-saqqu il-valur ta' 1225 euro grazzi għal well-being bedding. Importanti ħafna ħbieb illi tiktbu isimkom u kunjomkom. Kelli xi SMS isilbaħ li kienu blank ma kellhomx isimu kunjom. Mela ma nafx jekk Gianluca jista' xitina n-numru tal-SMS 5061 5013. Kull SMS jiswa 58 cents 58 ċentesmu ħalli intom tkunu tistgħu tieħdu sehem fil-kompetizzjoni magħna. Ħammorru mal-ewwel biex nibdew ir-riċetta, il-numru tal-SMS nerġgħu nfakkruh aktar tard. Mela ħammorru għar-riċetta, ħammorru għar-riċetta, ħanibdew bis-soppa llum u allura ħanitlob lid-direzzjoni itina naqra l-ingredjenti ta' din ir-riċetta li ser nagħmlu flimkien mal-kok tagħna Josef Baldacchino u hemmhekk għandna bżonn propju dawn l-ingredjenti għas-soppa tal-qara ħamra u l-arinċ, żewġ baslit, żewġ kuk tal-karfus, ftit satar, kardamomu, 300 gramma qara ħamra, bżaru melħ, ftit sokkor, 10 tal-arinġa u ftit mixed spice. Bonġi Josef, għad naqra espresso sa' dan it-tant. Merħba sirbi. Illum l-aħħar darba li ħan noħodlu bidu. Għaliex sfortunatament ħadd tkun l-aħħar darba il ser ikun magħna fil-kċina. Mhux għax iġġieldna ta' imma sitwazzjoni tkun hekk kulx vera. L-impenji, l-impenji, l-impenji. U t-tibdil fil-ħajja dejjem tipprova tagħmel għall-aħjar. Mela! U mela, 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 mela. Ħad tibqa' ssajjar? Ħatibqa' tiekol. Eżatt, mela ħatibqa' ssajjar. Mela, jiena nassigurak li jiena tallimt ħafna minn għandek, jiena ma kont naf assolutament xejn fil-kċina u kemm ili nagħmel espresso għalmilu tallimna minn riżotto u għamiltu soppa mbagħad tagħmel riżotto. Nibdew ħabib tiegħi. Mela, sowa, sowa. Qabel tgħid inna x'qed tagħmel nixtieq infakka li telespettaturi tiġa tellajna ritratt fuq il-paġna tagħna ta' Facebook, ma nafx hekk minn naħa ta' Gianluca nistgħux narawh ukoll. Minn hawn ftit tal-ħin ieħor ser ikolna magħna lil Xona mill-Malta Eurovision Song Contest 2017. Hemm għandna l-qlub dal-għodu, għandna l-qlub dal-għodu. Jew għandha ħafna nies iħobbuha Xona. Jo għanda xie ammiratur. Ġej il-Valentines. Jo ġax ġej il-Valentines, eżat. Tiddifiri manna l-qlub dal-ħodu. Itklu fuq il-paġna tagħna ta' Facebook, hemmhekk għandna l-fuq minn 22,300 like
u napprezzaw il-kummenti li nton tad-dunna. Xamilna ħabib tiegħi. Mela, ħanamlu soppa tal-qaraħ marda l-weekend u l-arinġ. Ħafna nies iva, soppa tal-qaraħ marda l-arinġ, kemm ħafna nies saqsewni għal din riċetta u għad tal-aħħar allura nikkontentawhom. Mela, hija soppa sempliċi ħafna l-aħħar, m'hemmx fejn titgerfex xejn. Bdejt billi qed naqli l-basla u l-karfus. Għasis, u għedin ġo klab dal-għodu għaw. Bada jkonna bjon, jkonna dawn il-kanzu, il-mużika. Ta' sej melo, għetfalla naqra melo, għek. Naqra melo music fil-għodu. Għazdak tal-karnival, tal-karnival. Mela, kompli. Mela, nibdew billi naqlu il-basla u l-karfus, importanti li naqlu għom sewa. Il-basla ħattina dik il-ħlaw, eventualment, u l-karfus ħatta dik il-naqtom, jek jisana għanati, biex niftiemu. Maħħom, ma xek tista' x'tinku għandna forsi żommu naqra hekk, aħjar ħalli hekk huwa proset. Mela hemmhekk fajna kollox hemm. Iva. Basra u l-karfu. Ara Stefalek issa. Qollinna naqra bjon, qollinna. Daw naqra hekk issa. Mela. Issa inżidu s-satar. Għattajtu naqra jien biex ikun ħfef għalina biex niproċedu. Inżidu l-qara ħamra. L-qara ħamra. Maħħa, nifsqu l-kardamomu. L-kardamomu. Importanti nifsqu ħalli nħorġu z-żarrija tiegħu għaxik li ħattina t-toma. Mela ftaħt il-kardamomu. Intuħ għalja, ħafifa. Nifakkarkom li għedin namlu soppa tal-qara ħamra u l-arinġ. L-ingredienti jkunu fuq il-paġna tagħna ta' Facebook aktar tard, però dawk li m'għandhomx Facebook dejjem jistgħu jew jibgħatulna SMS, issa għandna l-SMS, jew inkella iċċemplunna jew inkella tibgħatulna self-addressed envelope fl-indirizz postali ta' Nespresso One Studios il-Marsa. Importanti qed intaraw in-numru tal-SMS tiktbulna simkom ukun jomkom għal kompetizzjoni, tajjeb? Mela. Billess. Nistennu naqra. Nistennu naqra, ma ħanajt l-ek sena għabnu. Issa, intu għalja ħafifa, umbat, kemm inżidu l ilma. Ilma importanti. Għax kemm ħafna tazzjoni, ma kif tiġi kremuża. Nistennu naqra, ħabib tiegħi, l-ilma ma nizziltu li xintiju. Ma l-ilma ilma u. Orret, kemm ti titfa l-ilma? Dik ħanajt. Mela. Toddosa? Li. Meta tkun qed tagħmel soppa, m'hemmx għalfejn iżid għal tqejqu x'naf jiena biex taqgħad. L-importanti ma tifqaħx bl-ilma. Issa ovvjament trid tkun ekonomiku b'naqgħet qiegħa taqgħad iktar u toħroġ iktar volum. Ma biex tidik tajba. U kremuża mingħajr ma żwidilha la butir, la tqiq u xejn. Iżidha l-ilma? Iżidilha ilma. Mela jekk għandi sawnek bil-ħaxix. Żomna naħra raw il-kejl, ġib li ħe, ejdli. Mela bejt u ieħor għandi mingħajr ma naħraq subajja. Għandi jisu xi sawnek ħaxix. Ħaxix, alright. Inżidilha naqra żejrin għax jisu daqs xuna ta' suba inqas ilma. Okej. U hekk tiġi ftajba. Proset. Grazzi Josef Alissa, nġu ħdejk minn hawn u ftit tal-ħin ieħor għaliex irridu morru għall-ewwel pakkett ta' riklami u dawn importanti li segwhom għaliex bis-saħħa ta' dawn aħna naslu fid-djar tagħkom ta' kuljum. Grazzi lil dawk kollha li jgħinuna biex inwasslu il-programm ta' Nespresso. Eżattament wara nilqgħu magħna lil Odet Vella mill-Uffiċċju għad-Drittijiet tal-Konsumaturi llum ser inkun qegħdin nitkellmu dwar garanzija fuq kassa dehumidifier dal-waqt ukoll mill-Malta Eurovision Song Contest 2017 niltaqgħu ma' xogħna u aktar tard illum fil-programm Father Deo De Bono l-Agostinjan ser inkun qegħdin nitkellmu dwar il-mammudijiet. Ibqgħu magħna ftit riklami. Għati dera differenti lill-kamra tas-sodda tiegħek u żul l-istabbiliment ta' CBR Limited. Ħalluqa, intu sejjer lejn l-ajruport. Hemm issib varjetà kbira ta' sodod ta' kwalità għolja b'qiegħ verament b'saħħtu u magħmulin kollha bl-idejn. Bħalissa qed jinbigħu b'nofs il-prezz normali li jinkludi wkoll id-delivery u l-armar fuq il-post. Għandek 70 mudell differenti minn fejn tagħżel, kemm suwed kif ukoll bojot, u ssib kemm isin double, kien kbira u queen. Offerta sabiħa ma' kull sodda fejn tingħata saqqu pocket springs bil-memory foam bi prezz verament speċjali. Minn 550 euro tieħdu 330 euro. Tingħata wkoll seba' cushions dekorattivi b'xejn. Fuq esperjenza personali ngħidlek li mhux ser jiddispeċik żgur. Mela ċempel issa lil CBR Limited taħalluqa fuq 21 66 13 17 għal aktar dettalji. Tis
CTC tal-lim mill-esperti, korsi tal-ICDL, ICDL Advanced Computerized Accounts u korsi tal-tfal tal-robotics as-sajfi li ġej, testijiet tal-ICDL kuljum u opportunitajiet tal-lim individuali ġewwa Naxxar, Raħal Ġdid u Għawdex. TCTC hija skola kreditata mill-NCFHC u istituzzjonijiet internazzjonali bħal ICDL u CTN Guilds. TCTC, garanzija ta' suċċess għalik. Kredu dubxejn ma' Rettax Phone. Kull min jaqleb il-linja tiegħu ma' Rettax Phone jingħata 10 euro fi kreditu. M'hemmx kuntratti u m'hemmx għalfejn biddel in-numru. Iżomm li għandek, imma tibda tuża l-linja tagħna. Keep in touch with Rettax Phone. Termini u kundizzjonijiet japplikaw. Sunday Lunch Buffet at Monte Cristo Estates. Erba tijin fis għallija mill-erba 20 sa 28 ta' frar. Apparti minn xiri fis swieq ta' Katania u minn ċentri kummerċjali kbar, ingawdu wkoll il-brijju tal-Karneval Faċir-Reale. Nitilgħu wkoll bil-cable car fuq il-vulkan Etna fejn ingawdu xenarji sbieħ ta' silġ u panorama mill-aqwa. Senzuru wkoll Ġardini Naxos, Forza d'Agro u l-fabrika ta' ċikkolata. Ikel tajjeb u abbondanti flimkien ma' briju kull filgħaxija huwa garantit fil-lukanda komda ħafna f'Santa Teresa di Riva fuq ix-Xmara Jonika. L-eskursjonijiet u t-taxxi huma kollha inklużi fil-prezz ta' 490 euro biss. Ċempel issa u itlob id-dettalji tal-programm sħiħ fuq 99 49 90 72. Iva sewa smajtu, reġgħu fetħu l-applikazzjonijiet il-ġodda għat-tnaxi l-edizzjoni tal-programma Ranissa. Għalhekk jekk inti tixtieq tiltaqa' ma' xi ħadd li ilek ma tara ħafna u ħafna snin mill-Awstralja, mill-Amerika, mill-Kanada jew minn pajjiżi oħrajn beda. Jew forsi anke ta' fil xi ħadd li ma jiltaqa' magħhom anki f'Malta stess minħabba xi diżgwit u xi tilwima bejn il-familji, allura dan il-mument li inti tapplika. Jew forsi xi trasformazzjoni sabiħ kif nafhmu aħna tal-programma Ranissa. Titlef il-pis, xi operazzjoni u xi trattamenti sbieħ. Jew forsi tixtieq tagħti rigali xi ħadd li jistħoqlu, xi ħadd li forsi għaddej minn xi problemi finanzjari. Jew inkella sempliċiment tixtieq tgħid grazzi lil xi ħadd ta' kull ma qed jagħmel miegħek. Nirringrazzjak ta' kollox ta' kemm dejjem kontent malina, tal-paċenzja u tas-support. Grazzi ma. Kull ma għandek tagħmel sempliċi. Ejja hawnhekk il-wan il-marsa u imla l-applikazzjoni tiegħek li hija b'xejn. Jew inkella għal aktar informazzjoni ċemplilna fuq 9922-9011. 9922-9011. Mela x'qed tistenna, tħallix għall-aħħar u fittex applika. Forsi l-ħolma tiegħek jew ta' xi ħadd għażiż għalik issir realtà. Ara nissa, kif dejjem ngħidu aħna, tittara biex temmen. Ibat SMS bismek u kull jomok fuq 50-61-50-13 u fi 30 ta' ġunju li ġej tista' tirba saq u king size. Dorsi l-Elizir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing The Bedding Collection ta' Triq il-Wied Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sehem ibad SMS bismek u kull jomok fuq 50-61-50-13 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Ftit tal-ġranet ilu, persuna marret f'ħanut biex tixtri dehumidifier ġdid. Il-bejjeħ li kien qed jaqdi prova jikkonvinċiha biex tixtri garanzija itwal minn dik li tiġi normalment mal-prodott. Din il-persuna ma kienx konvinta u għalhekk ma xtratix.
tixtieq tkun taf jekk huwiex importanti li bħala konsumatur tixtri din it-tip ta' garanzija. U jekk ma tixtrijiex, xi drittijiet għandha f'każ li l-prodott jirriżulta defettuż. Twieġeb dwar dan Dret Waqt Espresso mill-Uffiċċju għad-Drittijiet tal-Konsumatur Odet Vella. Odet Vella tinsab magħna dal-għodu, bonġu Odet. Bonġu lilek. Grazzi li tinsab magħna. Grazzi lilkom dejjem. Għandna każ ieħor interessanti fejn persuna marret biex tixri the humidifier, il-persuna li kienet tibjeħ fil-showroom, fil-ħanut. Xtaq illi ibiħħilha garanzija itwal. Issa di ma tantx fimta jiena, ġifieri huwa għalhekk kan nistaqsik il-mistoqsijiet ta' dak li ma fimx jiena. Ġifieri, mela, meta tixtri the humidifier? Jew jista' jkun appliance. Eżatt, kwalunkwe appliance. Kemm għandek garanzija? Mela, inti. Għandek il-garanzija legali dik tal-imnija u għandek il-garanzija kummerċjali. Tajjeb, missa. U ma tip ta' prodotti li normalment ġorru garanzija kummerċjali. Jista' jkun li fuq ċertu prodotti wkoll joffru tal-ħwienet joffru garanzija estiża, però titħallas għalija ekstra. Pereżempju jgħidlek pereżempju ara mal-prodott il-garanzija standard hija ta' 3 snin, pereżempju, jew sentejn. U jgħidlek jekk trid ittawwala għal 5 snin, tħallas għall-argument 50 euro iktar meta tixtri l-prodott u flok ikollok garanzija kummerċjali ta' sentejn ikollok garanzija kummerċjali ta' 5 snin. Garanzija kummerċjali ngħidu, mhux legali. Il-legali dejjem sentejn. Bravo, eżatt. Ġifieri il-legali dejjem qiegħda hemm. Issa apparti dik legali ċertu prodotti jkollhom ukoll garanzija kummerċjali, issa għandek il-garanzija kummerċjali standard li toħroġ normalment mal-prodott. U hemm ukoll issa hija trend, mhux issa tajla ftit ta' snin għadija, hija trend li anke joffrulek il-possibilità li inti qishek qed tħallas insurance fuq il-prodott, tagħmel garanzija estiża. Ma ngħid jien dan mhux jisu negozju bingan, jekk pereżempju fuq the humidifier tista' tieni 5 snin garanzija x'ma taqbad tittieħli. Għal fejn tgħid li isma' sentejn imma jekk tittestendja bi 3 snin. Ara, inti għandek sistema jekk issa inti anzi għandu choice hemmhekk il-konsumatur tal-ħanut jista' jaqbad jolli l-prodott b'50 euro. U jt garanzija ta' 5 snin. Ok, fimt, għandek punt. U allura mek ma jgħidlek xej, tiġi automatikament mal-prodott. Jew inkella jista' jagħti option lill-konsumatur. Jgħidlek issa jew tieħu dik l-istandard ta' sentej jew tlieta. U jekk trid però tista' tħallas xi ħaġa żgħira iktar u fuq dal-prodott nagħtik garanzija estiża. Issa il-kwistjoni aħna x'għandna nagħmlu bħala konsumaturi. Jaqblilna. Mela, l-ewwel net ix-shopping around wejn huwa kruċjali. Ġieri inti li dduru tara x'hemm fis-suq huwa importanti ħafna. Ħalli inti pereżempju dan l-eżempju huwa fuq the humidifier. Mela jien għandi bżonn xi the humidifier. Mela mort indur rajt x'hemm fis-suq rajt brands differenti u meta qed nara brands differenti ma nqabbiġ biss il-prezz. Għandi nqabbel ukoll il-kundizzjonijiet tax-xiri. Fostom il-garanzija kummerċjali, pereżempju brand A tiswa 200 euro u għandha garanzija kummerċjali ta' sentejn. Brand B tiswa 220 euro għandha garanzija kummerċjali ta' 3 snin jew ta' sentejn ukoll u tqabbel. Issa wara li tkun dort u rajt xejn fis-suq, mela ħassib din il-brand li għandha wkoll garanzija normali bħall-oħrajn, però hemm il-possibilità wkoll li testendija dik il-garanzija billi inti tħallas xi ħaġa iktar. U taf li għandek protezzjoni iktar twila. Issa biex tkun vera jaqbillek, biex inti tkun ċert li dak il-flus li qed tonfaq aktar huma worth it, l-ewwel qed tittara kemm jiswa l-prodott, ġifieri iktar ma jkun jiswa l-prodott, iktar jaqbillek li jkollok protezzjoni fuqu. Tara li biex issewwih il-prodott tara kemm hemm spejjeż involuti, ġifieri forsi jkun xi tip ta' prodott li jkollu l-parti sew ikun għolin, pereżempju, allura iktar jaqbillek li jkollok garanzija estiża, għaliex inti qed tassigura li l-flus li qed tonfoq illum mhux ħadd tonfoq penny iktar sakemm tgħaddi il-garanzija estiża. Però tittara wkoll il-kundizzjonijiet tax-xiri, il-kundizzjonijiet tal-garanzija estiża. Ġifieri hawn garanziji li tħallas xi ħaġa ekstra pereżempju, imma anke pereżempju jekk by accident jaqalek l-oġġett u tkissru inti, jkopruk pereżempju, għalhekk qed qisha insurance ġieli tkun. Ġifieri dawn huma l-affarijiet li l-konsumatur għandu jħares lehom.
U għandu jagħtihom valur. Tifrinti mhux tħares biss lejt tul ta' żmien, ara daqsxejn x'inhu kopert bil-garanzija. Ara kkox il-parts biss jew hekk għandek xil-lejber ukoll, għax ġieli jkollok jidla korrett ħanti 10 snin garanzija. Però mbagħad meta taqra l-kundizzjonijiet tinduna lill-parts biss dan jibdillek b'xejn biex imbagħad jibdillek il-part ħajċarġak hemm ċertu kost. Jew pereżempju il-garanzija tippermett il-parts fil-garanzija. Imma mbagħad il-lejber jinnaf ħajċarġawk 15 euro per eżempju per hour per eżempju. Per eżempju, jew per eżempju inti trid tara wkoll f'każ jekk dan jibdillekx, dan jibqa' jsewwi matul iż-żmien tal-garanzija jew anke jibdlu l-prodott. Għax jew garanzija jgħidulek isma' għandek din garanzija, jekk ikollok problema aħna ma nsewwux naqbdu nibdlu. Ma dik hija xi ħaġa pożittiva, xi ħaġa tajba. Aw min jgħidlek li aħna nibqgħu nsewwu fil-garanzija jkollok biss il-possibilità t-tiswija. Għaliex hija importanti ħafna l-garanzija kummerċjali f'dal każ anke estiża. F'każ li inti la darba jgħaddu sentej tal-liġi, inti tlift m'għandek xejn iktar ġittijiet. Jekk ħajnqalalu problema l-oġġett anke ġieli konna mistoqsijiet jgħidu imma jekk l-istess problema tkun ħarġet waqt li kienet għadha valida l-garanzija, allura jiena. Ġejjalija, eżatt. Jekk jiena mbagħad pereżempju l-garanzija għal sentejn. Jiena fora sena unos inqalet problema. U rranġawilek għax taħt il-garanzija. Mbagħad għaddew tliet snin u raġel inqalet l-istess problema li kienet inqalet f'sittax xhur ilu. Hawn min tinqalalu ftit xhur, hemm ftit xhur qabel tara l-garanzija jkollu problema, tissewwa xarejn wara u tilħaq tiskadi l-garanzija, l-istess problema terġa' toħroġ. Le, l-garanzija skadiet daqshekk. Avolja l-istess problema tkun ħarġet qabel. Ġifieri jekk inti ma jkollokx garanzija kummerċjali itwal minn dak li ttik il-liġi, jew f'dal każ ikollok garanzija estiża, mbagħad trid issewwi aspejjeż tiegħek. Mela jekk hemm xi mistoqsijiet minn naħa tal-telespettaturi tistgħu tagħmlu dan fuq 212-279-1 ħansirin kellha 212-279-6. Ikunna ftitħin, ġifri jekk tixtuqu ċemplu fadlilna ftitħin għaliex tafu li l-mistoqsijiet ikunu diretti lill-Loded Vella mill-Uffiċċju għad-Drittijiet tal-Konsumatur. Ġifri jekk ġiet nifhem tajjeb il-bejjieħ għandu dritt illi wara dawk is-sentejn jew tlieta jew ħamsa li jiġu lill-prodott jiġi b'garanzija, għandu dritt li jestendi jekk irid il-garanzija għal prezz li jiddeċidi huwa. U x'menx taħseb li jiġi li tiddeċidi l-prezz? Le. Assolutament, ġifieri inti l-konsumatur jista' jiġi offrut il-possibilità li jixtri din tip ta' garanzija, però normalment ħajġi offrut din il-possibilità meta l-prodott ikun għadu ġdid, meta jkun għadu ħajxtrih l-oġġett, mhux pereżempju jkun għaddew sentejn minn fuq u jinnaf għall-argument ta' fidan il-prodott dejjem meta tik il-problem, allura jaqbillek u mbagħad tixtri garanzija. Jerak ġed nifhem tajjeb fil-każ tal-lum. Din il-persuna ma rridx tixtri the humidifier. Tajjeb, il-bejjieħ apparti li qalla l-prezz u li għandu garanzija ta' sentej legali u kummerċjali. Alla għall-isballa trid tħalla xi ħaġa ekstra u ntawlulek il-garanzija. U din il-klijenti jisa tħawdet. U ma fdatux, għaltu ma l-għalek, jinsa kollox. I jisa beżet li jekk tgħidlu le, per eżempju, beżet li jisa ħadd tibqa' bit-timbru miegħu li bil-tikketta li tgħidlek issa dejjem li jisa tqamlet biex tixtriha, ma issa ħasbet li forsi ħajtija problemi jekk ikollha tinqalala problema waqt dak iż-żmien. Jista' jkun dak li jkun jgħidlek mela jista' jinterpreta qisu ma tantx għandu fiduċja fih il-prodott ukoll mela dan huwa prodott li qed il-problemi. Il-parill li nagħti f'ċirkostanzi ħajtawol li għal 5 snin, ejt li mela dan wara 5 snin ħajibda. Ekku. Il-parill li nagħti f'dal każ inti għandek tara. Mela, l-ewwel nett jekk beħsibek tom fuq xi flus fuq garanzija estiża, itlob li l-ewwel tara l-kundizzjonijiet ta' din garanzija. Għandek kull dritt, tgħidlu ħan ikkunsidra ġifieri meta tkun qed tagħmel shopping around tiegħek u qed titħajjar fuq mudell partikolari u appliance normalment aħna appliances ma nixtruhomx għal ftit żmien imma nkun nixtruhom li jservuna l-numru ta' snin. Ngħidlu jimporta nara daqsxejn x'inhu kopert b'din il-garanzija. Jekk tara li hemm ħafna vantaġġi fiha din il-garanzija u taf li fis-suq dak it-tip ta' prodott normalment il-garanzija kummerċjali ma tkunx twila daqshekk imma tkun iqsar avolja bl-istess prezz, mela tgħid naħseb wert li tawlek non fuq 50 euro. Imma ta' għandek id-dritt li tqabbel inti bħala konsumatur. Għalhekk imma titqabbel inti, għalhekk ikun ma tqabbilx, għalhekk ikun tħalt f'ħanut A, l-ewwel wieħed li tħalt fih offri li din is-sitwazzjoni, mela 250 kien jiswa l-dehumidifier waħdu. Ħallas 50 euro biex ikoll garanzija ta' 5 snin flok ta' tlieta, uħriġt mill-ħanut, infaqt mela f'kollox 300 euro.
Mbagħad fettilli the browser għamin fuq l-internet rajt ħunet oħra lokali xil l-mġer tal-websajt jużaw ukoll biex jeżebixxu l-prodotti u juru l-prezzijiet, jew kont qed indur pereżempju kont qiegħda x'imkien u rajt modelli oħra, u sibt li b'250 brand ieħor qed il-garanzija nkluża ta' 5 snin. Allora jiena qisni infaqt 50 euro iktar meta stajt xrajt l-istess garanzija l-istess prodott bi prezz irħas. Il-konsumatur jista' jitlob huwa dik li nxrajt the humidifier. Tajjeb. U tal l-ħanut għalli għandi sentej garanzija. Nista' ngħidlu ngħidu sma nista' ħalla xi ħaġa ekstra. Jista' u testendi li l- Jista' jitlob. Fil-fatt il-garanzija xi ħaġa li tiġi negozjata bejn żewġ partijiet, però mhux hemm differenza bejn tista' titlob u l-bejj hux obbligat bil-fors jagħtik garanzija stiża. Tiri jekk inti qiegħed f'ħanut li mhix prassi normali tagħhom li jestendu l-garanzija, dan jistgħidlek li aħna dik li tiġi mal-prodott biss nagħtu li hija pereżempju 3 snin standard ma nofrux garanzija stiżi. Tiri inti tista' titlob, tista' tiċċekkja u tistaqsi, però mhux bil-fors il-ħanut fejn qiegħed inti qed tixtri bil-fort għandu din il-policy li jagħti li joffri li l-klijenti tiegħu li jixtru garanzija stiża. Għalhekk importanti shopping around. X'inhu huma l-iktar affarijiet illi persuna jrid jiċċekkja f'garanzija stiża? Mela, l-ewwel nett inti tittara li importanti li tkun itwal minn sentejn. Għax ġieli kellna każijiet li tkun itwal minn sentejn. Għaliex ġieli kellna sitwazzjonijiet. Li biex jestendilek għal sena? Pereżempju, ikollok inti naf tablet sewwa. U din it-tablet il-garanzija kummerċjali standard tagħha hija ta' sena. Kummerċjali mhux dik tal-liġi, l-liġi dejjem qiegħda hemm u qiegħda sentejn, imma jista' peress il-kummerċjali hija volontarja, ġieli tista' tkun kif ġieli tkellimna fi programmi oħra tkun inqas minn sentejn. Issa nagħmlu mod ġrieda l-prodott li qed nixxi l-garanzija kummerċjali standard tiegħu hija dik ta' sena. U tal-ħanut jgħid li isma' jekk trid ħallas 50 euro iktar. U minn flok sena jkollok sentejn garanzija kummerċjali. U meta tara l-kundizzjoni ta' din il-garanzija tinduna li bażikament ma qed joffrilek xejn iktar milli qed toffrilek il-liġi. Allora dak ifisser li ta' qed iġgħelek tonfoq 50 euro iktar fil-fatt hija illegali meta kellna l-ment ta' dan it-tip ħadna passi wkoll aħna bħal uffiċċju. Bażikament qed jipprovaj bieħlek. Id-drittijiet legali tiegħek da. Għax jekk inti l-garanzija kummerċjali hija standard hija ta' sena u biex ġiddi dal sentejn qed jitolbok il-ħlas u meta tara l-kundizzjonijiet sakemm il-kundizzjonijiet ma jkunux pereżempju innaf jekk tinkiser unka accidental itik refund jew jibdi lilek hemmhekk qed tik iktar mill-liġi, sakemm ma jkunx hemm kundizzjonijiet aktar vantaġġużi mill-liġi li ma tantx iltqajt magħhom. Emmek, qed jagħmel xi ħaġa legali. Mela għandna ċans għall-telefonata waħda u xejk Peter, bonġun selmulek. Bonġu, ħan għajdlek minn Pembroke jina. Għajdinna. ħan għajdlek jina Sprite Mobile. Unti l-fit li l-irċavuta u l-garanzija. Pero u jaff li xtrajtu minn għandu u jaff li kemm minni li xtrajtu. Kif ħallas? Dal-mobile ġralu ħsara. Ħattulu, għaklu smaklu da ġralu ħsara. Għaklu trid issawiju li għalli għandek li l-irċavuta, għaklu le. Għatlu inti l-fitli, għatlu però inti taf li xtajtu minn għandi, għatlu għaxan kassajt għelti, għak għammettit li jiena xtajtu l-ewel ġurnata li bdi taħdemi għawek. Alright. Għatli għaxadni niftakri. U ma jirriċ jisawi, xie drittijiet għandi jiena. Kif ħallastu? Għom naqra, għadni ma spiċċajċ. U ma wasal xie ġmin li l-garanzija tiġi fuq kompjuter li għandu tal-ħanut. U jfittex il-garanzija minn fuq il-kompjuter għax dan arċavuta tintilifleb. Garanzija tista' tintilifleb. Kif ħallastu? Irċavuta l-importanti għax il-garanzija. Kif ħallastu cash, check? Ħallastu cash. Dan huwa ħanut minn ġol ħamrun, mistan semmi. Le, le semmi ġismi. Ok. Problema, sinjur. Imma irrabjat għalih jena. Għandek raġun, imma inti għandek ir-responsabiltajiet tiegħek ukoll. Jiġifieri. Ma wasal iż-żmien li l-prodotti li jinxtraw mill-Unjoni Ewropea jittieħed il-garanzija fuq kompjuter. Ija, ma jrid ikollok evidenza inti. Għalhekk saqsejtek kif inti ħallastu, għax kif inti jekk inti tkun ħallastu pereżempju b'kard. Mobile cash qed ħallsu. Le mhux bil-fors. Mobile tal-qamel ta' ġifieri dan jiswa xi 300 euro. Imma se hija nkunu onesti, ejja nkunu onesti, sinjur, bħalma l-kumpanija għandha responsabiltajiet tagħha.
aħna bħala klienti għandna responsabiltajiet tagħna wkoll. Li nistanejlek sinjur. Ħanejlek sinjur, li nistanejlek xorta ftaħ il-ment magħna. Xorta nistgħu jekk twit f'ismek nippruvaw nitkellmu mal-bejjieħ aħna u nagħmlu l-mediation minnaħa tagħna, ġifieri nkellmu lill-bejjieħ u nippruvaw nikkonvinċu ħadd ik-rimedju. U jekk ovvjament minnux iktar minn sentej għandek u x'hekk dan huwa. Tletxu. Però jekk dan jekk il-bejjieħ jibqa' jiċħad li inti xrajt il-mobile minn għandu. Imma nagħmlu mod li jgħidilna jiena ma nafx li da xraħ minn għandu. Lilek qed jgħidlek hekk u inti taf li huwa jaf, imma lilna se jgħidilna xi ħaġa oħra. Jekk aħna nistgħu nippruvaw neħu ftehim bejnek u bejnu, jekk ma jnexxilniex aħna normalment mod il-proċedura tirrikjedi li tmur it-tribunal. It-tribunal ma jistax jaċċetta każ fejn inti m'għandekx prova ta' xiri. Fimt? Li nistanilek nistaw nipruvaw nejnu kaħna. Toffrilek li jitħlu intermedjari bejnek u bejn il-kumpanija. Imma mbagħad it-tribunal ma tkunx tista' tmur jekk ma naslux. Iċ-ċempel, xuda n-numru, ħantulek, ta' għandek fejn tikteb? Għandek fejn tikteb? Ħantik il-free phone ta' sinjur 8007-4400. Okay. Grazie ħafna, grazie ħafna. Odet, ma nafx jekk għandek x'kummenti konklusivi għax sar il-ħin uridu ma xogħna mill-Malta Eurovision Song Contest. Fejn dak li jkun ikollu diffikultà, aħna dejjem qegħdin hemm biex nippruvaw ngħinuhom, però meta jkun hemm nuqqas u mbagħad ta' evidenza u jkollna jdejna marbutina x'il-liġi tkun tirrikjedi ċertu affarijiet, hemm limitu sakemm nistgħu nagħmlu, però fejn nistgħu dejjem nippruvaw ngħinu lill-konsumaturi. Grazzi Odet mill-Uffiċċju għad-drittijiet tal-konsumaturi li tiġi hawnhekk tgħaddilna dawn il-pariri nsellem lill-dawk li qegħdin iseguna fuq Facebook, aħna nkunu live fuq Facebook ukoll, insellem lil-Joseph Despot, lil-Karin Debono li qed tissegwina fuq Facebook minn Għawdex, nsellem ukoll lil-Silvio, jiena qed insegwik mid-dar ħaj proset tal-programm Well Done, dawn huma xi kummenti li jkunu diħlin live fuq Facebook. U mbagħad hemm ir-ritratt flimkien ma' xogħna li tellajs dal-għodu qabel beda il-programm u hemmhekk diħlin ukoll il-kummenti tagħkom it-telespettaturi. Qed insemmi l xogħna u semmur in-naħa l-oħra tad-dar tagħna ta' Espresso niltaqa' ma' xogħna mill-Malta Eurovision Song Contest 2017. Can't be sleeping, keep on waking, is that the woman next to me? Guilt is burning, inside I'm hurting, this ain't a feeling I can keep. So blame it on the night, don't blame it on me, don't blame it on me. Blame it on the night. Malta Eurovision Song Contest 2017 u Espresso bippjaċiri laqgħakom mal-kantanti parteċipanti u anke naraw il-kanzunetti l-lyric video tal-kanzunetti. Bonġu xogħna! Kif inti? Dejjem titwal inti u tikbir. Nafek żgħira żgħira jiena tieħu sehem programmi anke barra minn stutna, issa ħam għadna ċans li nitkellmu dwar dan. Et li dal-għodu kellek naqra mpenji mux xazinu xvera, relatat mal-Malta Eurovision Song Contest, inti għed tiħu semma l-ewwel darba. Ejwa, be. Ejda naqra kif stejra l-esperienza. Esperienza sabiħ ħafna, ovvjament eċetatax, għadni l-ewwel darba, ma u għerti tuħax, naħar mill-axar xibba ġenna l-bidu, ma mbatt tgawdi l-esperienza sabiħ tal-Eurovision. L-ewwel darba tfajt kanzunetta. Għax inti 16 sena, waħda mill-liżar, kantanti hemm tlieta din sena għandhom 16. Kif ħassejt hekk meta ndunajt li ntażilt? Biex nkun onesta, il-mammi bdejt nidilha dejjem mhux ħana ntażel, mhux ħana naraħħom ir-riżultati u hekk nfajt fil-kamra, mbagħad ġiet għallieju xogħol qed li ħajdu, insomma, ħriġt u ħsilt naf li għaddejt. Mill-ewwel għalu għax alfabetiki l-order. Somma, ovvjament xi ba' messaġġi u jekk jirringrazzja. Għalhekk qegħdin naraw anke xi ritratti mill-promozzjoni tiegħek, mill-promozzjoni li qed ir-ritratti li qed tuża l-promozzjoni tal-Malta Eurovision Song Contest. Il-kanzunetti qegħdin nafti dwarha, ħalli naraw mal-ewwel lyric video. Kanzunetta li tissatisfem magħha, kaċċi ħafna sabba dam mal-ajru,
kanzunet tal-qalbi ħafna. Min hemm wara l-kanzunetta kompożitur, awtur? Awtur, muxu kompożitur Ciprien. Ciprien. Nej. Snej Maltin. Ejwa. Mela, il-kanzunetta jisima Crazy Games. Eżatt. Ser naraw il-lyric video un bat wara bħal ma nagħmlu mal-kantanti kollha għandek 10 minuti. Għanna 30 mistoqsijiet it-tażelli numru minnhom ħalli tal-spettaturi jsiru jafuk aħjar ukoll. Mela, ħa naraw il-kanzunetta mill-Malta Eurovision Song Contest din hija Crazy Games Xona. Remember what you said that made my heart melt. For a second I thought I must be the real deal, but I was wrong. How was I wrong? You took too long. Now you're trying to make me forgive you, but I can't forget what I know is true. What I know is true. Boy, I ain't no fool. I know the truth. Hear me with those words. Something that were lies beyond the profile. Must have been blind. How was I blind? All of those lies. Now you still try to make me forgive you, but I can't forget. What I know is true. What I know is true. Boy, I ain't no fool. I know the truth. Hear me with those words. Crazy Games xona mill-Malta Eurovision Song Contest 2017. Prosit ta' dik il-kanzunetta wkoll u awguri minn issa għall-Malta Eurovision. Mela, ħajtlaq il-ħin min-naħa tad-direzzjoni ekku telaq il-ħin issa żilli numru? Wieħed. In-numru wieħed. Bdejt il-karriera tal-kant fl-età ta' 10 snin. Sitt snin ilu ġifieri. Però bdejt bil-kbir, inti għaliex bdejt fil-programm Taljani Jo Canto. Iva. Kif spiċċajt? Wara tliet snin spiċċajt hemmhekk, fis-sena 2013 kont tlajt għall-auditions, għamilt ċerbu auditions, kienet vera esperjenza sabiħa u domna biex wasalna sal-programm. Mandiġ dubju. Iwa, mbagħad wasalna Ruma u għamilt l-aħħar audition u rnexxieli ngħaddi għall-fażi. Kemm kellek żmien jiġifieri, kellek 13 meta dirt fuq il-programm Jo Canto. Numru? Seba. Il-numru 7, DJ Inc. Xi ħaġa li tinteressak kux vera. Iva. Il-qudiem ma tnisimgħu fuq xi programm tar-radju jew inkella f'xi klab, x'qed taspira. Jo ġobni, fil-fatt tal-birthday kont lajt isti DJs u hekk biex nitgħallem il-mix tal-mużika. Fem, jista' jkun u jien relatat ma' mużika. Ma tara bħala hobby jew jien naf bħal mu għal kant tixtieq li timraħ fih.
Jina jobni li eżempju diski għan nies, eżempju panu jamlu barra u ek, eżempju ġo klabi u ek. Dibri d-immaġinak forse. Ej, miwa, pala xoħli, narasabi ħafna. Alright, interessanti, eh? Konna DJ mara oħra. Et jizdid n-nisa, eh? Fil-DJs, ġifranka fuq radio għaw prezentatori u DJs u kol, numru? 15. Il-numru 15. Int fen tal-Eurovision jowle, ġifri tħal tal-Eurovision, imma fil-verita. Għammira triċi ta' dan? Eħe, minni xiem xie wahda, eżat. Imma ta' minna xar snin l-em, naħseb minn duk jatrepitu ta' jagerit, naħseb dajt nara ħafna l-Eurovision, ġifri ma ta' nċkont nara ħafna kont zojra. Hlif ta' barra, ta' malta ma ta' nċkont nara ħafna ta' barra kont nara. Immissa t-segwi regolari, ġifri? Ej, biwa, sa' uħra u kol segwi. Mix fissat imma ta' raħ? Lej, nara ħna raħ. Tajjeb, numru. 17. Il-numru 17, kantant, duo, band, insomma, li rappresentaw l-Malta, illi fl-opinjoni tijak verament kien jixir ilom aħjar. Mal-inti jek li minn tijak għarit li lawn, iktar jisegdejt il-segwih b'attenzjoni. Xie kanzunetta, xie kantant jek li mar barra minn Malta, u tejt illa ħwina dan kem jowdin, jowdawn, kem kien jixir ilom rizultat aħjar, jow meta ma d-dejnix, jow meta forsi ġejna naqra l-ura. Nasib meta Kompetajna, Vertigo u Warrior, naħseb Warrior dara kien ħana ħja. Kem Vertigo u kem Warrior ma d-dejnis għal-finali konna. Le, eżatt, għarek kien ħana ħafna ħja. Ok, numru? 5. Numru 5. Kieku jtuk iċċans illi tmur tara kunċert dan is-sajf? Divriġi saħat tissa jgħidlek xona. Ejd li fejt li ma kantant, li ma grup, li ma band tixtieq tmur tara għal-kunċert tagħhom dan is-sajf? Ta' min ta' zet? Vera ma torri xwi ċamma ta' si għax, nifissa ta' ħafna fuq għajn. Jaqbillin għod id-dar nisma ħafu il-YouTube la ma torri xwi ċamma, il-fat li tkun emmek u ta' flieda fil-prezenza di għak toġobni ħafna. Ifi b'nituri ma torri xwi ċamma il-fat li tkun emmek. Eħe, u l-ambjent u differenti. Jom da' bħal Monte Eurovision, taraħ mid-dar u taraħ fissana. Hija totalment differenti. Daw għurawlek, forzi darba tmur tara saħħaġa taħħa u koll. Ifissa ta' fuq għazi, firri fuq. Ħafna, ħafna. Kan setta li tħosbuk taħħa? Bird set free. Numru? 10. Numru 10. Sallum, għatandek 16 inti. Li ma tqis li kien l-akbar suċċess tiegħek? Mhux qed ngħidu fl-aspett mużikali biss. Jiġifieri meta tħares lejn dawn is-16-il sena. Li ma tqis li kien hekk xi ħaġa li tgħid dakinhar naħseb li hekk kienet suċċess għalija jgħinna forsi xi eżamijiet, forsi wkoll fix-xena mużikali, forsi xi ħaġa oħra personali li għaddejt minnha. Naħseb nerġa' ngħid tajok għandu tax, meta kont żgħir kont insegwih. U niftakar kien hemm boy band u hekk u kont ngħid illallu daw kemm hu bravi u hekk. U naħseb qatt ma stennejt li ħanasal kont qas inkanta jiġifieri qas kont naf x'inhu aspett tal-kant. U naħseb Min hemmhekk li hemm iddeċidejt li nibda nkanta u hekk u tipo ma kontx naħsibni li ħa nasal f'dak il-post li nkun minn flokhom. Ġifieri naħseb kemm xi ħaġa sabiħa u jisek tkun tara xi ħaġa u mbagħad ma temminx li inti tkun fiha. U dak kun tista' terġa' taraħ il-programm ma jkunx live. U meta kont Malta jien u bdejt naraħ nara nill-Italja hemmhekk vera esperjenza sabiħa ġifieri naħseb hemmhekk li tkun darba. Numru? 20. In-numru 20. L-lin mill-Malta Eurovision Song Contest, illi ser isir fit-18 ta' frar. Il-Malta Eurovision Song Contest jiġi, jaddi u jmur. Li fi fit-19 ta' frar. Jew tkun erbaħt u allura tibda triq oħra sa' mejju, jekk ma tkunx erbaħt il-ħajja tkompli normali. Fejn tixtieq li timraħ il-karriera mużikali tiegħek? Jiġifieri wara 18 ta' frar, wara l-Malta Eurovision Song Contest, xogħna u l-karriera mużikali? Nibqa' noħroġ diski oriġinali, ovvjament, imma naħseb ma ma napplikax għal Eurovision mill-ewwel, naħseb nistenna naqa' żmien. Vera? Ħalli nitgħallem iktar dwar il-vuċi u hekk għax qatt titqisadni żgħira t'għandi 16. Naħseb tibda l-opinjoni tiegħek fit-16 ta' frar. Eżatt. Jista' jkun ukoll. Għax naħseb tant tkun esperjenza sabiħa li tkun tixtieq terġa' tagħmilha tagħmilha tagħmilha. Imma diski ġodda oriġinali nagħmel ovvjament. Ġifieri qatt nisimgħu iktar dwar xogħna wara il-18 ta' frar żgur. Numru? 30. In-numru 30. Għandek 16, 10 sin oħra jkollok 26 sena. Int persona tippjana, ġifieri kieku jkoll insaqsik il-mistoqsija, kif timmaġinak 10 snin oħra? Int persuna li tgħid pereżempju għal nixtieq nagħmel hekk nixtieq nagħmel. Jew persuna li jiġi dak iż-żmien. Lejn tipo skont hu nimxi ġurnata b'ġurnata, ma nimmaġina li familja, kolli tifel, groomer, nrabbi l-German Shepherd, U
ċorta nibqa' nkanta, ċorta nibqa' nattendi affarijiet tal-kantu hekk. Jiġri kanti kollha familja. Tajjeb, nawgurawlek. Forsi ja sar sin oħra nkunu għadna dejjem xi programm aħna forsi nkunu. U nerġa' nissidnek ngħidlek allurek se ta' sar sin ilu. Tajjeb, numru. Erba. In-numru erba. Cartoons favorit tiegħek jew fil-preżent għadek issegwi cartoons jew le? Insomma. Ma meta kont iżgħar, hekk cartoons. Għax ma tantx kont nara cartoons, jiena b'nies normali kont inħobb nara. Okej, ta' tantx kont. Ma wejja xi cartoon. Naħseb. Xi Tom and Jerry, xi Pink Panther, le, Roadrunner, le. Jo dok ta' żmien, mhux ta' żmien. Biex wasalt f'punt li ngħid li qas Lion King ma rajt rajtu dis-sena l-ewwel darba, ġifieri. Ma dawk kien interessa, ok. Le, iktar bnis normali, Barney kont nara ħafna. Ok, alright, alright. Dawk, dawk. Ok, numru? 21. Il-numru 21. L-aktar perjodu ta' s-sena li tħobb, għaw minn jgħidlek nħobb żmien il-miliet, għaw minn jgħidlek nħobb is-sajf, għaw minn jgħidlek żmien il-ġimgħa l-kbira, per eżempju, ek. L-aktar perjodu ta' s-sena, ek, li. Ma tantx jagħmlu bija ta' naħseb. Tgħixha l-kull żmien. Ix-xitwa nħobb għax nħobb il-ħejjex tax-xitwa. Ma mbagħad naħseb bħala sajf peressi ma tantx ikollokx mhux ma jkollokx ikollokx tagħmel imma tkun isek iktar free minn skola hekk. Temp tax-xitwa ġo staġun tas-sajf. Le. Le. Żmien tas-sajf imma temp tax-xitwa. Alright, tħobb titgezza sew hekk inti bil-piġama u hekk. Numru. 8. Il-numru 8. Kantant lokali li tażel biex tagħmel duett miegħu. Ember. Kantant, kantant. Kantant. Maskili, maskili aħna. Lallu. Vera qasna. Naħseb. Aħseb naqra sona, kieku jiġi xi ħadd dal-għodu, hekk jgħidlek isma' għandek opportunità li tagħmel duett, pereżempju. Ma minn tażel li tagħmlu. Ifhem inkom minn tkun żgħira kont segwi ħafna l-Winter Moves naħseb. Ivan. Ivan? Forsi qed isma' Ivan, naf ġieli jkun qed isegwi. Ivan Grek tal-Winter Moves, nsemmu lu minn hawnhekk. Numru. 25. Suġġett li ma tantx tibrilla fih fl-iskola. Fadlinni nsum minuta u ftit. Il-mat. Il-matematika, ħaġa tal-iskantament, illi intqajna ma' diversi kantanti, illum inti l-għaxar kantant. Naħseb nofsu għalonna lill-matematika. Ma naqbax kas. Sej. Sej. Numru. 9. Il-numru 9, x'inhu l-akbar żvantaġġ li għandek li jint waħda mill-iżgħar kantanti f'dan il-festival? Żvantaġġ. Żvantaġġ. Forsi peress li tkun għandek ġdid u tkun għandek żgħira ma tantx jisom. Forsi fil-forsi, ma forsi n-nies jirreaġixxu differenti lejk, forsi jgħidu qed timmatura u tikber fil-kant u hekk. Jista' dik ħatejdi li massuqx pereżempju, għax ikolkom ħafna impenni. Il-mami dawar il-taxi. Il-taxi driver. Mela fadlilna 30 sekonda, tieni l-numru ieħor ħa nistaqsija oħra. 27. Il-numru 27. Tip ta' nies li żgur ma jkunux ħbib tiegħek. Li jmeru. Li jmeru. Antipatiki. Slavaċ. Insomma, mhux slavaċ, għax għandha ħabta naħta. Ek, li jmeru naħseb. Difri saħat li jmerik. Warrabli. Orra, bla mus semmerik, jina ħan ikkonkludijaw. Tajjeb, għazaddinna il-ħin. Per għabel, itmur bħal ma namlu mal-kantanti kolla. U din vera jisibu għad diffiċli. Għalis il-kanzunetta huwa ħafna iktar faċli li tkanta mill-li tgħidha. U żvera. Hit me with those words. That don't mean a thing. That don't mean a thing. I've heard it all before. They don't impress me completely. Hit me with your la-la, your bla-bla, your ha-ha-he. Mnalija. Spermish. Incomplete. With your la-la, your. Your crazy game. Pronto. Tija kienet faċli, għasli fl-la-la, bla-bla. Għax il-refren jirrepetiru. Mela, il-kompozitur u l-autur, għerġi fakkarna sono? Autur il-Mushu u kompozitur Supreme. Il-kanzunetta jisma Crazy Gains, sinjuri di kienet sona minn qalbna. Auguri għal-Malta Eurovision Song Contest 2017. Sa dan it-tant, aħna ħammorru nil-taqaw ma' Allen minn Top Brands u nsegu dan il-messaġġ promozjonali wara naraw fiex wasalna fil-kċina fl-imkien ma' Josef Baldacchino. Ibqgħu magħna.
Nilqakom għal dan il-messaġġ promozzjonali u bdejjed intaraw lill-Alan. Bonġu Alan, grazzi li tinsab magħna. Sirt offrinna llum u sirt eddi lit-telespettaturi tagħna grazzi għal Tobrent. Mela, wejn għas-sena 2017 nirvell hija waħda mid-ditti prinċipali tagħna sa ġiet introduta ħajba li kulħadd jaf biha. Qegħdin nagħmlu kampanja biex kulħadd iżhom ruħu fresh. In-nisa jekk jista' jkun nixtiequ li ma narawx dawk ir-roots fix-xar. Nixtiequ li min jisboħ xagħru qegħdin nagħmlu offerta għall-ewwel darba jiltaqgħu miegħi, għedhom hekk qegħdin jidhru n-numri tat-telefons fejn jistgħu jiltaqgħu miegħi, jgħiduli li jiena rrid nieħu koll sulta fuq iż-żebata xahri, forsi hemm nisa li joħroġilhom l-abjad malajr, imma għandna offerta. L-offerta hija li jekk tisboħ xagħrek in 4 week, kull 4 week il-prezz ħajjiġi biss għal 10 euro. Jiġifieri għal kosċet tifhem tajjeb. It-telespettaturi li qegħdin jarawna bħalissa jistgħu iċemplu. Tajjeb, jagħmlu konsultazzjoni miegħek. U jgħidulek isma' jien għandi din il-kundizzjoni, jien għandi din il-problema. Jew jien għandi problema li joħroġ l-abjad malajr, allura ma nistax illaħħaq maż-żeba qed tiġini spiża. Issa, jagħmlu konsultazzjoni miegħek. Imbagħad insibgħu xarhom u ħajibda jagħmlu appuntament. Kull 4th week ħajkollhom appuntament. Kull erba' ġimgħat. Kull erba' ġimgħat, kull 4th week ħajagħmlu appuntament u ħajjiġihom biss 10 euro. 10 euro. 10 euro. 10 euro biss ħajagħmlu żeba issa inħeġġeġ ukoll salons illi għadhom mhumiex taħt il-kappa ta' nirvel illi jistgħu iċemplu ukoll nagħmlu appuntament niltaqgħu nispjegaw x'qed jiġri. U kulħadd jista' jibbenefika dan, jibbenefika mill-offerta. Hawnhekk inti ġibt lilna anke xi eżempji ta' kuluri, ovvjament u idejat. Hemm kull kuluri tista' tgħid li nirvel għandhom il-fuq minn 185 kulur differenti. Iż-żebba nirvel hija għandek kemm ammonia free mingħajr PPD u għandek iż-żebba in-normali. Tista' tgħid li wieħed għandu varjazzjoni enormi. U hija żeba wkoll illi hija organika u hemm żeba illi hija with peats, ġifieri jkun fiha ċertu ingredienti illi tkun ta' benefiċċju għal dawk illi għandhom xagħarhom anke stressanti jew xotta. F'idejja din jaraw dan il-ktejja ta' ngħidulu hekk li juri ħafna eżempju il-buklet tan-natur. In-natur li dik hija mingħajr ammonia u hija wkoll PPD free. Ja, xi ħaġa importanti llum il-ġurnata. Alan, importanti li t-telespettaturi tagħna jċemplu jagħmlu appuntament miegħek ħalli jibbenefikaw minn din offerta speċjali l-ewwel spjegajtilna. L-ewwel jagħmlu consultation, ħalli jxtru l-issir professjonali, jiġri mhix xi ħaġa ejja u mexxi sewwa, naraw x'kulur ħajiddeċidu li ħajagħmlu, nibdew dak il-kaler, nagħmlu l-kaler l-ewwel darba u mbagħad every 4th week ikollhom apparti kollhom appuntament jagħmlu żeba u jieħduh biss għal prezz ta' 10 euro. Proset, grazzi Alan, grazzi Tobrents, importanti li ċemplu n-numri li qegħdin taraw fuq l-iskrin u tistaqsu għal appuntament personali ma' Alan. Nitlu lura fid-dar ta' Espresso, grazzi Alan, grazzi Tobrents, nsellem lil dawk li qegħdin iseguna live fuq Facebook. Grazzi ħafna li issa għandna metodi u mezzi differenti ta' kif wieħed issa jsegwi l-programm. Nsellmu lil dawk li jseguna permezz tal-live streaming fuq one.com.mt. Dawk li, pereżempju, jkunu għadhom komdi hekk minn fis-sodda, bit-tablet, jar Espresso, tajjeb u aħna hawnhekk sieħ bi. Inti ssajjer u jiena ngħid u mpaqpaq u ntaqta'. Itħa Emmi. Mela, ħanibdew it-tieni riċetta? Ija, ħanibdew it-tieni riċetta. Imbagħad waqt li nkun għadin fil-proċess ngħidu x'ġarret issa minn soppa tal-qara ħmar u l-arinġ. Mela nfakrukom illi qabel għamilna soppa tal-qara ħamra u l-arinġ, ħadd ikun xi naqra Peter soppa. Issa ħanibdew fusilli, salsa kremuża tal-faqqih u trafil. Mela ħa nagħtihom l-ingredjenti. Tajjeb imbagħad nispjegaw. Mela għandna bżonn 150 gramma fusilli, basla, 300 gramma faqqih, ftit satar, 100 ml imbit abjad, ftit zokkor, krema friska, issa, marfa paste, krema jew inkella żejt ta' trafil. Iva, għax isib verżjoni differenti, min isib paste, min isib il-krema ta' trafil, min isib il-żejt ta' trafil, e dak li kun ħallejt optional biex dak li kun juża mill-li jsib. Basla ħadra, għax għandna basla, mbagħad għandna basla ħadra fil-riċetta, u bżaru melħ. Nifakarkom dejjem illi l-ingredienti r-riċetti jkunu fuq il-paġna tagħna ta' Facebook aktar tard matul il-ġurnata. X'ser nagħmlu? Mela, jiena li għamilt sakemm kont qed titkellem mal-mistednin,
il-ħat lejt il-basla u l-faqiħ. Il-raġuni għalli rridun tuħom naqra. Mela, tfajt naqra zejt naħseb u xej. Tajt naqra zejt, razejt, ponta zejt. Mela, un bat fajt il-basla. Il-basla u. Il-basla, il-basla, mux il-basla l-ħat. Il-basla normali. Il-basla. Imqatta. Imqatta r-iqa. U tfajt il-faqiħ. U tfajt il-faqiħ. U ħallejtu biex jieħu kulur debieni. Dik ħatejna biex noħorqu il-karatteristika fit-toma ta' salsa. Issa li ħanamlu ħanżidu l-imbit. Ħanżid il-mitt millilitru mbit. Iwa. Titfaw kollu. Iwa, u dak irridu nħalluh jirriduċi. Sadattant, ħanżidu koll is-satar miegħu. Is-satar. U nħalluh jirriduċi. Żammejt madwar tliet mushrooms, tliet faqih. Issa daw ħanqat tagħhom biex nużhom għall-mazzalza. Ħanqat tagħhom iktar minn hekk. Alright. Dak ħanqat tagħhom sudad daq sara. Għax issa żommhom dawk ma tfajthom x'hemmhekk jiġifieri. Għax issa dik ħan itħnuha. Aha. Biex tiġi l-base tat-salza. Okej. U dan ħanżommhom biex waqt li mal tfajt ikol issib dawk il-biċċiet tal-mushrooms. Jiġifieri dawk parti mill-. Ġifier dan li tfajta hawnhekk ħadd itħnu. Iwa. Alright. Jiġifieri dawn huma parti mit-tlet mit-gramma mushrooms. Alright, jiġifieri mit-tlet mit-gramma tfajt ftit hawnhekk. Iwa. U ħatħalli ftit hemmhekk għal ma tsalsa. Fim. Żammejt isu daqs tlieta jiena. Mhm. Dawk ħanħalluhom hawnhekk. Issa sakemm tirriduċi jirriduċi l-imbit. Nistgħu ngħidu naqax sar mis-soppa. Iva, mela qalt tista' tulli jiena naqra forsi araw għannis. Mela li għamilt sissa ma żittilha xejn. Minn kif ħallejnija. Mela din hija s-soppa tal-qara ħamra li għamilna aktar kmin. Kull ma għamilt tħanta. Issa maħħa ħanżidu il-qoxra tal-larinġa il-qoxra biss. Għax kemm ħafna saqsjoni, allura l-meraq ma tużax, il-meraq hawnhekk ma tużax. Il-qoxra tal-larinġa. Eżatti. Okej. Ma inżidu l-qoxra tal-larinġa. Dak li jkun jagħmel kemm jiggossa jiena ma dal-ammont jisu daqs nofs l-larinġa ħajkun biżejjed. Jekk kun bad nara li għandi bżonn iktar inkompli nħokk in-nofs l-ieħor. Inti għata ħwida. Issa, inżidu naqra mix spice. Ma nżidux ma t-toqli, għax inkalla it-toma toħroġ iktar u jiddomina. Allura nħanżiduh wara. U dik ħatejn biex it-toma tal-qaraħmar u tal-larinċ jaqdu iktar flimkien. U mbagħad inżidu naqra żejra melħ. Ftit sokkor. U nirranġaw il-palat skont kif dak li jkun jippreferija. Ġifieri dak li jkun iżid ammont ta' melħ u sokkor skont kif jippreferi l-palat. Inħalluha naqra biex it-tomit joħorġu u mbagħad kemm nagħduhom il-passatur biex ikun hemm xi biċċiet pereżempju ta' satar u hekk ma jiġux tedjanti fil-ħall. U dik hija s-soppa. Mela, sa dan it-tant hemm qed jirriduċi. Għandna l-imbejt qed jirriduċi hawnhekk issa għal salsa tal-faqih bit-trafil. Mela sissa tfajna ftit mit 300 gramma faqih tfajni hemmhekk. Il-basla, il-ftit satar u xe kull 100 millilitru imbit. Qegħdin taraw in-numru tal-SMS fuq l-iskrin 5061503. Kull ma din nitolbukom huwa trikbuna isimkom u kunjomkom. Importanti tibgħatu x-SMS vojt, tajjeb, ibgħatulna isimkom u kunjomkom. Jekk tridu tħallu xi komment napprezzaw, tamma importanti semmu kunjom. Ħabba il-kompetizzjoni li x'nhar it-tnejn sar inċemplu lil xi ħadd biex titħlu finalisti għal saqqu valur ta' 1225 euro. Jiena hawnhekk ħan kont nuża l-krema ta' trafil, issa trafil għal min forsi mhux daqshekk mitħla magħha, hija tip ta' mushroom. Faqiha u diversi tipi, trafil hija waħda minnhom, hija waħda mill-iktar expensive, però fok tixtri waħda friska u x'naf jiena, illum il-ġurnata ssib il-krema jew iż-żejt. Mela inti qed tinna jew marfa paste. Jew marfa paste. Jew marfa krema, jew marfa żejt ta' trafil. Inti ħadd tagħmel. Jiena hawnhekk għandi marfa krema ta' trafil. Krema ta' trafil. Ti xogħol ġifieri għandha riħa qawwija ħafna. Irrid daqshekk biżejjed biex tagħti toma li tsalsa. Dik ħadd tfaħħ issa? Le, issa dik inżidu kif jirriduċi l-imbit fadallu l-aħħar naqra. Inżidu l-krema, il-krema friska ġifieri. Nirriduċuha ħarira u mbagħad inżidu l-krema ħafna. Mela, sakemm jirriduċi l-imbit, ħan nistgħu naraw naqra Facebook hemm qed tellajna ritratt
flimkien ma' Shona, illi kienet ma'na mill-Malta Eurovision Song Contest, Catherine Camilleri għaltina Bonjo Wayne, espressini kollha tal-programm, edha stand-by, nistenna l-programm jibda. Nixtieqilkom il-ġurnata tajba, nitinna dawk il-bows ukoll, u għaltina auguri Shona. Antoinette Camilleri, Bonjo Wayne, Jennifer Calleja Juice, Bonjo Ħbib, il-ġurnata tajba, Casey Borge, Bonjo Wayne u proset tal-programm, Rita Kakija Belli, Bonjo Hi, proset tal-programm, Miriam Calleja, Bonjo lil-kulħat, Mary Shriha, Bonjo Wayne, Good Day għal-kulħat, Karen DeBono, Bonjo lil-kulħat u proset tal-programm, Bridget Kauki, Bonjo Wayne u l-kru kollu, l-kru kolla, Rita Borge, Good Morning, Elvia Vassallo, proset tal-programm, Wayne u muxan asli l-kantanti kolla. Marisa, Maria Spiteri, Bonjo proset tal-programm, Wayne, well done. Angelica Aquilina, Bonjo Wayne, proset. Marian Gallia, Bonjo Wayne u l-kru kolla u proset tal-programm. Grazzi tal-kommenti li għedin tibatunna dal-ħodu, komplu itħlu fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Sadar it-tant reduċja l-imbit u għed nara li għat itfa' l-krema. Ekku. Mela emmek għed titfa' l-krema friska. Sadik nħallwa it-tektek naqra u friska sa' t-reduċi naqra. Umbat. Inżit il-krema ta' trafil u nitħnu kollox. Ja, rajt, un bat ħadżit il-krema ta' trafil u ħadżitħan. Issa, un bat. Issa titħan bil-blender normali. Dik memx għalfejn għadduħam il-passatur, billi tibqa għala dik naqbiċċit, muħħieġi xejn fatti s-sa ta' rijan għattajtu naqrar ik u koll. Issa, un bat li ħana għamlu għal-maħħa, kif spiegħajna fti zitilu, dik ħana għalu il-faqqieħ, il-mushrooms. Mela, rizun neħku naqra dan ta' għalli. Ekka ħija. Mela naqra żejt u taqal il-faqqi. Naqra żejt, ħarira, melħ, bżar. Proset. Mela, ħad nispjega na xaġa oħra Josef. Bakkur ma ħanamlu wara li nitħmu salsa daħan nżidu flimkien biex jibqa' dawk il-biċċi tal-faqqieħ u fl-aħħar qabel ma nittossja u laġi nmissju ħanżidu naqra l-basal aħdar. Proset. Mela ħamorru għall-messaġġ promozzjonali flimkien Marita u Konimex u qabel. Lel, ħamorru l-Konimex l-ewwel. Tajjeb, però qabel ħanfakruhom naqra l-SMS Competition, Peter. Nistgħu? Nistgħu mela SMS Competition fuq 5061-5013 immorru għal Rita u Konimex u mbagħad wara. Ser niltaqgħu ma' Father Deo De Bono. Il-kont tibatun anka fuq dan is-suġġett tal-mammudijiet, ser inkun qegħdin nitkellmu proprju ma' l-Augustin Jan Father Deo De Bono dwar dan. Mela, infakruhom dwar il-kompetizzjoni tal-SMS u niltaqgħu ma' Rita mill-Konimex. Ibat SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u fit 30 ta' Ġunju li ġej tista' tirba' saq u king size. Dorsi l-Elezir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing, The Bedding Collection ta' Triq il-Wiet Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sem, ibad SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Nilqakom għal dan il-messaġġ promozzjonali grazzi għal Rita tal-Konimex u rġajna għandna ħafna affarijiet x'nuru. Mhux vera, inqas paroli minn naħatana u nibdew Rita. Minn xiex ħanibdew? Mid dażbin nibdil. Minn dan. Għaliex dak veru huwa ġobni bħala dażbin. Huwa wiesa, però ħanaruhom kif inhu ġewwa. Għax importanti ħafna. Bil-pedala dak. Dak kif qed intaraw bis-separators biex aħna taf li rridu nisseparaw l-iskart, hemmhekk inkunu nistgħu nibdew nisseparaw minn hemmhekk stess. Mid-dażbin li aħna nagħmlu fiċ. Tista' tagħmel il-borża l-griża u l-borża s-sewda. Proset, proset. Mela, issa, morru għal dawn. Ħan niżlu hawnhekk. Mela, hawnhekk għandna. Fl-iskatur, dak huwa qies ikbar. Mela, dan huwa qies ikbar. U feħlatu. Minna dan ovvjament tista' tużah bħala fl-iskatur normali, tista' xxarrab il-ħwejjeġ fih, tista' tagħmel li trid. Dak mhux kompletu tagħna, però dan feħlatu l-iskop tiegħu huwa li min ħobb jagħmel il-pizza u jagħmel il-laġina bil-ħmira. Għandek ċans tista' tgħollilek aħjar. Għax għandek latu. Għandu użu differenti. Prezzijiet tajbin, jien qed nara l-prezzijiet hawnhekk kull mod 8 euro u żaj 6 euro wkoll ħanpoġġi iktar hawnhekk ħalli nuru aktar lit-telespettaturi tagħna. Għandi hawnhekk. Għaliex aħna kif nejjem nitkellem ħobbu norganizzaw ħafna.
tista tużhom fil-friġġ, torganizzhom fil-friġġ, pereżempju waħda bit-tadam, oħra forsi bil-ħarabali, oħra qed il-fliġken ta' sosis fija. Daqsijiet differenti, daqsijiet differenti. Ara, pereżempju din għandha minħabba l-laħam. Eh, dik, inti ħriġ pereżempju tiġiġa jew biċċa laħam. Tpoġġi hemmhekk u l-ilma ma jibqalekx magħha. Bħad għandek reċipjent għax inti titoħroġa ftizzijat qabel. U dak l-ilma bid-demm jaqa' ġo dak it-trej. Għandna iktar, mela ħamra sa' iktar affarijiet. Jew pereżempju iktar fondi simili ta' dawk però iktar fondi. Għax hekk inti għandek pereżempju frott li fih ħafna xrajt b'ammont kbir, ikollok bżonn ta' reċipjent. Daqsijiet differenti, daqsijiet differenti. Ukoll dejjem tistgħu tmorru ant il-Konimex. Di qalu li taf għalfejn it-tajba tqed il-gaġġa tal-għasfur mhux ma tantx itajjar. Tajba, tajba, tajba. Dawn ifittxuhom ħafna n-nies. L-għonet dejjem ftakru li qegħdin taraw il-messaġġ promozzjoni tal-Konimex li jinsabu triq il-pitkali ħattart. Jiftħu anke l-ħadd. Sassija, tawar nofsar. Mela, l-containers. Mela, containers, ġibtu l-komplet koluri differenti, isin differenti, ovvjament, kif qegħdin taraw, dejjem tieħdu dak li għandkom bżonn, kollha jidħlu ġo xulxin. Ara. Settijiet ta' tlieta. Settijiet ta' tlieta, però l-isin huma kollha differenti. Kuluri differenti, issa għandek hawnhekk, daw li klippjaw. Daw verament tajbin. Daw meta trid xi ħaġa, tista' toħodha ġo handbag di, titfa' li trid anka oġġett likwidu għax veru jissiġilla tajjeb. Isin differenti, eħe. Jissiġillaw. Jissiġillaw verament tajjeb. U għandek koll għandek set ta' ħamsa hawnhekk kuxek. Kemm huma? 1995 qed jgħidulna 1995 dawn il-ħamsa. Waqt għandna set ieħor. Ta' erba'. Ovvjament il-xejp huwa differenti. Din simili ta' dawk li orejna qabel, però dawn huma fit-tont, set ta' tlieta wkoll. Tajjeb. U mbagħad tistgħu tixtruhom bil-lus, għandna isin li huma bil-lus u ma' containers bħal daw però isin bil-lus. Issa quddiem għandna ħafna affarijiet għax irid nlaħħqu ma' dan il-ħin li għandna, mela ħalli bdew naqra pass pass ma' dak li għandna hawnhekk quddiem. Tajjeb, għajdin naqra. Containers bħal dak pereżempju ara għandhom disin verament sabiħ, nużawhom mal-ħafna affarijiet li nixtiequ aħna, kif qed intaraw bid-disin. Jekk niżlu mbagħad taħt mbagħad hemm kuluri differenti. Hemm kuluri differenti jeħe. Ħbieb hawnhekk ma nistgħux inġibulkom kollox aħna. Jiġifieri impossibbli li nġibu kollox. Din hadha ħelu ħafna. Jien għandi waħda bħal di isi żgħar għax naħsum il-ma ġibniex il-isin kollha. Nuża' l-hops. Għax tgħaddi l-arja. U pulita ħafna l fuq il-bank. Ovvjament tridu toħdu size iżgħar, tistgħu toħdu size iżgħar. Jiena ħeġġeġ lit-telespettaturi tagħna jiġu għand il-Konimex ta' Pitkali Road. Ħattart, ħalli jarawhom daw. Ħanaraw l-aħħar, ħanaraw l-aħħar wieħed. Għandek laundry bins hemmhekk li huma puliti ħafna u bilatu jinfetħu hekk. Din hija dustbin għax dustbin. Ma ħanaraw il-laundry bins, dawk il-laundry bins li qegħdin naraw. Issa mbagħad għandna dawn id-dustbin. Dustbins għandek il-bin ġewwa u għandhom id-disin tagħhom verament pulit. Issa hawnhekk għandek iktar. Issa, containers isin differenti. L-istess daw kollox tistgħu tqablu. Kemm bil-kulur u kemm bil-pattern. Għax ara hemm pattern mod, hemm dal-pattern u hemm dal-pattern. Proset. Mela, u malajn malajn għandna xi ħaġa nżel nara ta' solar tisfel. Rita. Għandna solara. Nżel nara ta' solar tisfel. Hawnhekk għandna din il-vegetable rack. Importanti ħafna xi patata u bassal u affarijiet oħra. Din ta' kemija? 20 euros biss, 20 euro biss. Mela, bissa għajnu bil-roti. Bissa għajn bil-roti, ġifri faċli biex tarma, 20 euro biss. Sinjuri, morru għant il-Konimex li jinsabu triq il-Pitkali ħattart, kif qed tilkom jiftħu anka il-ħadd sassija. Ara, u anka biex niġbru t-toj stat-tfal. Kultant, aw isin differenti, kuluri differenti, patterns differenti, tajba u kolla l-ħwejjeċ. Naxsilt il-ħwejjeċ, mord biex tonxor, fuq il-bejt u tista' tpoġġi l-ħwejjeċ ukoll. Mela ħanpoġġu hawnhekk Rita, grazzi tal-li ġejt hawnhekk bis-serjetà li tiġi hawnhekk u turi lit-telespettaturi tagħna mill-kumdità ta' daru wieħed x'issa jixri. Infakru illi bħalissa għaddej offert għand il-Konimex illi ma' kemm ma' 150 euro. Ma' 150 euro. Però tod biss ma toġġ fuq il-white goods ġifieri friġġi su cookers u hekk ma toġġ. Toġġ fuq il-kumplament li hemm fil-ħanut. Mela meta tmorru għand il-Konimex u tixtru b'valur ta' 150 euro, qed intingħataw? Flix kun wiskib xej. Grazzi Rita, grazzi Konimex. F
il-ftit ta' surilu koppja kellhom l-ewwel tarbija tagħhom. Wara dawn ix-xhur għadu m'għaddilhomx il-ħsieb li jagħmluha. Il-ġenituri tal-om tgħid kemm huma diżappuntati u għalihom diżunur lin-neputija mhux m'għamda. Il-familja tal-missier ma jagħtux każ. Sħabhom għandhom opinjonijiet differenti. Hemm min ma qabilx magħhom li għadhom m'għamduhiex u hemm oħrajn li qalulhom sewwa għamiltu. Li ma nagħmdux li trabi tagħna huwa dnub? Persuna jista' jitammet meta jikber? Il-mammudija użanza li ssir għalajn in-nies jew bżonn. Jitkellem dwar dan dirett waqt Espresso l-Agostinjan Father Deo De Bono. Father Deo De Bono, bonġu, jinsaf maħna unek, suġġett li dejjem għajem naqra ta' diskussjoni, maċmara kollox kullħat tħobb il-lolidu, kullħat jixtieqlhom l-aħjar. Imma mek saqsejna diversi mistoqsijiet, l-ewwel mistoqsija. Li ma nagħmdux lill-lolid nowa dnub, jiġifieri jekk koppja kellhom tarbija. U daw ma ddilhomx mill-garigori ta' magħhom li jagħmduha. Jew inkella jafu għax it-tradizzjonija hekk, l-użanza hija hekk, li fl-ewwel ftitxu tammet it-tarbija mhumhom. Laqqas biss avviċinaw kappillan biex jagħmlu t-tarbija u għadnub li ma tammitx l-itfal. Fimni aħna t-tradizzjoni l-antika ta' knisja anzi hija li n-nies kienu jitgħamlu ta' kbira. Jiena Agostinjan, Santo Agustin kien diġà kellu fuq 30 meta tammet ġifieri. Ġesu. Ġifieri mhix xi ħaġa li bil-fors trid tagħmlu meta jkun tarbija. Anke fi żminietna ta' ġifieri fi żminietna hemm min ikun jew ma rċevix is-sagrament tal-Griżma tal-Isqof, jew ma tammitx, mbagħad jikber jiġi biex jiżżewweġ u jkollu jagħmel ġifieri korsa ta' posta biex jitammet u jirċiev il-Griżma u dal-affarijiet kollha. Ġifieri aħna mbagħad għandna tradizzjoni, għandna l-kultura tagħna li timbot tagħna ħafna drabi biex nagħmlu ċerti affarijiet bħal pereżempju li nagħmlu l-itfal tagħna. L-itfal l-idea waraja li ta' tarbija tagħmlu hija li paspeċi li t-tarbija tiegħek għax tħobba u għax tidil għal ġid kif qed inti minn xkun ita stess timlija bil-grazzja t'Alla. Għax aħna fil-mamudija dak li nagħmlu, ġifieri aħna jitneħħa dak li aħna seħħu d-dnub tan-nisel u jingħataw il-grazzja t'Alla, ġifieri daw jidħlu bħala wlied ta' Alla. Aħna l-insara u dawk li qegħdin isegwuna forsi bħalissa li huma nsara li jemnu, aħna nemnu li inti titwieled bid-dnub tan-nisel. U meta tammilt it-tarbija ġifieri sammittix wara xahar, mittix wara tliet xhur, mittix wara sitt xhur. It-tarbija inti qed issaffija qed tilbisha lil Kristu biex tim fi triq tagħha Kristu paspeċi jimxi magħha. L-idea sabiħa tagħha wkoll hija li paspeċi lat-tarbija ma tistax tmur qi titammet, il-ġenituri tagħha qegħdin jimmanifestaw qishom il-fidi tagħhom billi huma jkunu s-saqajn l-idejn u l-fom tat-tarbija. Li huma tiselfu lilhom stess lilhom infushom biex uliedhom jersqu qudiem Alla u jirċievu l-grazzja t'Alla. Li hija xi ħaġa sabiħa li l-ġenitur sa minn xkun jitu li t-tarbija tiegħu jagħtih dak kollu li għandu, anke sa ansi trajtih lilu nnifsu bħala strument biex ngħidu hekk jasal il-Mamudija. Il-Mamudija teknikament tiġi l-ewwel sagrament li tagħti l-itfal. Ma mhux bil-fors tkun l-ewwel wieħed qed ngħidu. Imma l-użanza jew tradizzjoni ma kif qed tgħid inti, mhux bil-fors ikun l-ewwel Ifhimni biex tirċivi l-ewwel. Jifhom nagħmel il-praċet qabel il-Mamudija ma jsax. Le, biex tirċivi l-ewwel qarbina, il-Griżma tal-Isqof, iż-żwieġ, l-Ordni Sagri, dawk kollha wara l-Mamudija. Imma l-Griżma tal-Morda ikun hemm min forsi jirċivija qabel ma jkun tammet. Ġifieri mhux bil-fors ikun l-ewwel sagrament. Il-tradizzjoni jew l-użanza hija li tammet fl-ewwel ftit xhur. Milli qed tgħid li inti su m'hemmx perjodu. Le. M'hemm l-ebda regola li tittamdu fl-ewwel xahar, fl-ewwel xahar. Le, skulli le. Ifhimni, l-maġġoranza tan-nies isu f'temp tal-ewwel xahrejn tlieta jagħmduhom. Ikun hemm min itawwel ħafna. Il-ġimgħa stess kellu. Ma jfissirx li qed jagħmlu ħażin. Le, laqas xejn, fimni jkun hemm min biss. Ikollu pereżempju t-tarbija li twildet prematurely, allura jkollu żmien f'inkubatur, ikollu żmien testijiet, allura daw jagħmellek xhur l-isptar, dak ma jfissirx li dak it-tarbija mbagħad xi ħajtammet 6 xhur, 7 xhur jew 8 xhur wara
Fil-każ li rajna l-lum rajna illi kopja kellhom tarbija ma titilhomx minn moħħhom li għamdu, il-familja tal-mara ta' tfajla għalihom diżunur lin-nepotija għadha mhux m'għamda, il-familja tar-raġel ma tagħmilhomx daqshekk differenza. Bħal kull kopja għandhom il-ħbieb tagħhom, kien hemm ħbieb li qalulhom isma' għamdu għall-tarbija, kien hemm ħbieb li qalulhom isma' sewwet tagħmluhom murara xi tieħu billi li tagħmilha. Bħala hekk rajt spiritwali hemm Father Dio, bħal Augustinjan. Lil din il-koppja x'tgħidilhom? Jiena fimni koppji li għandhom it-trabi, jien dejjem ngħidulhom l-istess ħaġa. Jekk intom għandkom fidi, jekk intom temnu falla. Jew jekk forsi int m'għandikx daqshekk fidi ma tixtieq li lulidek ittihom iċ-ċans li jkunu fi grazzja talla, dawk għandhom jamduħ. Imma mbagħad jiġifieri hawn min li ma jemminx totalment, jiġifieri hawn min li għalih il-fidi hija xi ħaġa mhux sekondarja li jiftakar fiha jekk ikollu naqa' spazju, jekk ikollu naqra ħin biex jiftakar fiha. Jiġifieri daw ikunu nies li jkunu tant għaddejjin minn ħaġa l-oħra fil-ħajja li jibqgħu għaddejjin u eħsieb tal-mamudija ma jiġix f'moħħhom. L-nanniet biex ngħidlek. L-appell li forsi għandhom kultura differenti, tradizzjonijiet differenti. Ġifieri ma jfissirx li għandhom l-istess tradizzjoni tagħhom, per eżempju, misieri. Jien l-appell li nagħmel lin-nannijiet huwa li jieħdu l-affarijiet iktar bil-kalma. Jiġifieri t-tarbija hija ta' wlidhom u jridu jgħinu lil-wlidhom jiskopru l-fidi tagħhom iktar milli noqgħod ngħidulhom u xagħru każa. Jiġifieri għalhekk se nifhem tajjeb. Inti taqbel li koppja illi kellhom tarbija illi forsi ma jħossux dik il-fidi, ma jħossux dak it-twemmin, aħjar ma jamdux xejn il-tarbija tagħhom milli qed jamduha għall-użanz jew għall-insin in-nies. Ifimni, biex jgħidu għandu t-tarbija mentri huma stess ma jimxux fit-triq. It-tarbija, it-tarbija li tammet, inti fil-fatt il-ġenituri tgħidulhom, inti lest juħdu responsabilità. U l-parrini l-istess. Imma nafu. Ġifieri ngħidha kif jien hi u ngħidha ċara. Ġifieri nafu kemm il-darba jkollna parrini fil-mamudijiet li lanqas biss ikunu jafu jroddu salib. Ġifieri jiġri jkun hemm mamudijiet ikollok innies quddiemek u tagħmel mamudija u tgħidilhom il-mulej magħhom u ma tisma' xejn ġifieri daw. Ħafna minnhom qas ikunu prattikanti, qas ikunu jarsqu lejn il-Knisja uħud minnhom. Imma tittama li huma nies li ġew magħżuli mill-ġenituri biex ikunu parrini, tittama li huma nies li jistgħu xorta jgħinu lil din it-tifel jew it-tifel. X'inhu l-irwol tal-parini? Għax kellna messaġġ fuq il-paġna tagħna ta' Facebook li għalunna żomm naqra l-messaġġ eżatt kif kien. Saqsil il-Father Deo jekk parrini jistgħux ikunu żewġ nisa. Mela, ħanibdew minn hemm. Ir-regola tal-Knisja hija li jkunu raġel u mara. Bl-ebda mod, bl-ebda ħsib ħażin ġifieri, ma naħseb jiena l-idea tagħha hija li jkun hemm bilanċ bejn istessi biex kemm jekk kun tifel, jekk kun hemm tifla, ikollu pa speċi miżlor sessi li jsu jtuħ idea differenti, viżjoni differenti dal-affarijiet kollha. Inti l-parini qegħdin hemmhekk bħala responsabilità f'każ li l-ġenituri ma jkunux hemmhekk. Qed ngħid sa jgħid. Daqshekk. Aħna ħafna drabi jekk inħarsu lihom. Jiena nħarsu lihom, iżomm biex jekk jiġu nieqsin il-ġenituri, issa għandek plan B. Imma fil-verità l-parrini din hemm biex jgħinu l-ġenituri. Ok. Ġifieri mhux xogħolhom mhux hemm biex meta ma jkun hemm fil-ġenituri jidħluhom. Fimt. Imma huma jridu jkunu n-nies li jakkumpanjaw il-ġenituri. Ġifieri l-idea tal-parrini mhijiex in eternum. Ġifieri kważi nifhem tajjeb, Father Deo. Jien ma nistax eżempju nqabbad il-loħti u l-mara tqabbad il-loħta. Le. Parrini. Le, ġifieri inti tista' tqabbad il-loħtok u l-mara tqabbad il-ħuwa, pereżempju. Ok. Jew wieċ versa. Wieħ. Imma l-idea tagħhom il-parini hija li huma jimxu mal-ġenitur biex jgħinuhom fit-trobbija tal-wlied. Ġifieri fejn naf jien, biex fejn ma tasalx forsi l-om tista' tasal il-parrina. Imma ġifieri mbagħad ovvjament it-tfal meta jikbru u jkollhom l-età tagħhom, ġifieri daw. La jagħtu każ tal-ġenituri ħafna drabi. Ħasib wara tal-parrini. Għax daw mbagħad meta jikbru jkollhom il-ħbieb. U taf int kif nibdew nagħmlu, ġifieri nagħtu każ aktar ta' ħbieb milli tal-ġenituri u jibda l-affarijiet tal-adolexxenza. Imma l-parrini dak hux xogħol, ġifieri l-parrini jridu jkunu hemmhekk ta' akkumpanjament għall-ġenituri. Fil-fatt aħna fil-mamudija l-mistoqsijiet li nagħmlu, l-ġenituri ngħidulhom intomx lesti titħu għal dir-responsabilità li intom trabbu l-wlidkom fil-fidi u dal-affarijiet kollha. Lill-parrini mistoqsijiet li titwieġ. Lill-parrini mistoqsija tkun u intom lesti tgħinu lill-ġenituri ta' din it-tarbija. Fit-trobbija ta' dawn. Dak huwa l-irwol tal-parini. L-irwol tagħhom huwa attiv suppost
mill mamudija sakemm tifel jew tifla jkollu l-età tiegħu mbagħad biex jibda jirraġunaw. Il-parrini tal-mamudija għandhom responsabilità differenti minn parrini tal-Griżma tal-Isqof. Għax imbagħad inti once li wasal tal-Griżma tal-Isqof inti. Għax il-Griżma tal-Isqof hija konfermazzjoni. Inti tadoloxxen, ġifieri inti issa m'hekk għattejt. Jiena vera nisrani. U jiena ħanersaq. Ifatt jiena toġobni ħafna li ħafna drabi l-parrino tal-Griżma jagħżlu t-tifel jew t-tifla nfusu. Ħafna drabi jgħid. Tmur fuq ġenitri tgħidu ma pa jien nixtieq lil dak parrino tiegħi. Ikun jew xi tzi jew xi kuġin jew xi ħabib tal-familja li t-tifel jew t-tifla jkollu ċertu flub naqbad ngħid. Affinità magħhom, ġifieri jkun jaf li se jitkellem magħhom, jaf li hu peċer magħhom, jaf li jħobbhom. Allura jagħżlu persuna li fija jistgħu jabda. Għandi żewġ mistoqsijiet, ma xek tistax twiġibni jew le. Nipprova. Jekk tażel parroċċa partikolari ħafna drabi ħanejtek ħalli issa nimxu naqra nka bluzanza, jisek tammet jew fejn tkun toqgħod, jew fejn trabbejt pereżempju, jekk għandek konnessjoni ma' dak ir-raħal partikolari. Imma il-mistoqsija, il-post fejn tammet huwa il-post fejn it-tfal imbagħad iridu jattendu d-dottrina jagħmlu l-praċċett u s-sagramenti l-oħra? Le, mhux bil-fors. Mhux bil-fors le. Inti il-mamudija hija xi ħaġa li inti ħatibda. Imma mbagħad jekk inti fejn għaffin, pereżempju jiena l-belt jiġu ħafna jagħmluhom minħabba Santa Rita. Biex imbagħad ippreżentawhom lil Santa Rita. Ġifieri ma jfissirx li għax jien għamilt il-mamudija il-belt ifisser l-itfal imbagħad trid nibgħathom id-dottrina l-belt. Mbagħad kun hemm min pereżempju d-dottrina jieħodhom fil-parroċċa tiegħu fejn għaffin pereżempju Kalkara. Mbagħad meta jibdew jiena għaddejjem ngħidilhom fejn jibdew d-dottrina kemm jista' jkun żommuhom hemm. Imma mbagħad fejn tagħmel id-dottrina se tagħmel il-proġett. Mhux hekk. Mhux bil-fors laqqas se ġifieri jistgħu jekk iridu jagħmlu f'parroċċa oħra. Okej. Imma ovvjament hemmhekk imbagħad iridu jidħlu affarijiet fejn għaffin ta' permess ta' kappellan u dal-affarijiet kollha. Mistoqsija oħra ma tantx għandha x'taqsam mal-mamudija x'ħadd x'taqt nistaqsel il-fader għandi żewġ tfal se ikbar mill-oħra. Waħda ta' 4 snin u l-oħra ta' 5 snin. Ġifieri kull hemm sena bejniethom. Inkun nista' nagħmilhom il-proġett flimkien. Jiġifieri naqbeż sena lill-kbira u jagħmluha tnejn li huma f'daqqa. Sofjana fin le. Safej ta' finti li. Għax huma. Ma tajjeb li tiċċekkja mal-kappellan naħseb. Tajjeb tiċċekkja mal-kappellan tagħha, imma l-formazzjoni tkun differenti, ġifieri kif qalet hija fil-fatt, qalet naqbeż sena ta' waħda biex tilħaq mal-oħra. Imma fil-verità tkun qed tittelfilha sena ta' wan ta' ħbiberija għax ma tfal l-oħra daw jiffurmaw ħbiberija dottrina dik li hu ma ħbiberija bejniethom u fl-istess jien l-informazzjoni li ħad tieħu dik is-sena mbagħad minn ħajtiela pa speċi. Mingħajr ma nidħol f'kontroversji ta' persuni li ma jkunux miż-żewġin u persuni li huma miż-żewġin u differenza u tal-mammudija. Is-sinifikat propju tal-mammudija inti qed tinna li qed aħna nemmnu li tneħħet id-dnub tan-nisel. U m'hemm dik nhar illi tajt is-sagrament li t-tifel jew t-tifla tiegħek sar membru fil-Knisja fil-Knisja tagħha. Il-parrini ara fim x'sowa qegħdin jgħinu lil ġenituri għalhekk inti tagħżel raġel u mara ħalli jieħdu l-irwol li jgħinu wkoll lill-ġenituri. Għalhekk ma jistgħux ikunu żewġ nisa jew żewġ irġiel, għalhekk skont il-Knisja raġel u mara biex jgħinu lill-ġenituri. Minn hemmhekk tibda l-mixja fil-Knisja Kattolika qed ngħid tajjeb. Ħalli nisrani. Jifri dak huwa s-sinifikat. Il-mamudija dak li hu. Tinxtel il-blandun ukoll jintuża l-blandun. Eħe, x'aħna l-blandun li nixelu flejt huwa simbolu tad-dawl ta' Kristu. Allura aħna peress li inti. Hemm ħafna sinifikat. Ejja, hemm ħafna simboli żbieħ. L-iktar tliet simboli prinċipali huma dawk, ġifri għandek ix-xema, għandek il-libsa l-bajda, u għandek dak li aħna ngħidulha fl-aħħar l-effeta. Mela x-xema hija d-dawl ta' Kristu. Allura inti meta għandek id-dnub, aħna ħafna drabi huwa simbolu tad-dlam. Għal inti għandek id-dawl ta' Kristu li qed joffroq id-dlam pa' speċi. Allura l-bniedem li issa titneħħa minnu d-dnub biex jidħol id-dawl ta' Kristu. Il-libsa l-bajda li tfisser il-purità ta' Kristu, allura li tarbija saqgħet tilbes lil Kristu biex Kristu jimxi magħha fil-mixja tagħha. U l-aħħar waħda l-effetha hija ma nagħtux xi ħaġa, imma jsir salib fuq il-fom u fuq il-widnej tat-tarbija. Huwa xewqa talba lil Alla biex it-tarbija hu tikber. Tisma l-kelma talla biex ma tikber tkun kapaċi x'andara. Ma tsimbolizz bi ħafna. Tajjeb. Tallimna wkoll illum. Grazzi Fader Deo De Bono Nagossiljani. Illum fimna aħjar is-sinifikat tal-mammudija forsi ħafna nies jgħidu ċertu affarijiet imma tittifhem is-sinifikat wara dan is-sagrament wara kollox. Grazzi li kont magħna u nawguralek il-kumpliment tal-ġurnata tajba ma najmanar sar ħafna ħin Peter Rux rridu ngħidu happy birthday lil dawk li huma parti minn One Club. Thank you.
Happy birthday lil dawk li huma parti minn One Club illum l-aqqar ta' Jannar, Rita Mitzem il-Belt Valletta, Clifford Attart minn Ormi, Maria Debrinkat minn Rabat Awdex, Gracie Fassallo minn Zurriq, John Kassar minn Limqab, Antonia Vella minn Marsa, Janelle Xikluna minn Linsida. Illum il-fwiħa grazzi għal Poland Waters di Perfumery murant Clifford Attart minn Ormi, fil-waqt lil-cake grazzi għal James Caterer simurant John Kassar minn Limqab, dawn jirċivu minn il-segretarjat ta' One Club. Jekk inti tixtieq li tissieħef One Club tista' ċempel lill-Alfred Ketkuti fuq 21657022. Minn qalbna, happy birthday u grazzi li intom parti minn One Club. Sa dan it-tant aħna ħammorru għal l-aħħar ftit riklami importanti li tibqgħu segwu espresso ħallissa flimkien nikkonkludu fil-kċina max-chef Josef Baldacchino. Għati dera differenti lill-kamra tas-soddatijak u żul l-istabbiliment ta' CBR Limited. Ħalluqa, intu sejjel lejn l-ajruport. Hemm issib varjetà kbira ta' sodod ta' kwalità għolja b'qiegħ verament b'saħħtu u mamulin kollha bl-idejn. Bħalissa qed jinbigħu b'nofs il-prezz normali li jinkludi wkoll id-delivery u l-armar fuq il-post. Għandek 70 mudell differenti minn fejn tagħżel, kemm suwed kif ukoll bojot, u ssib kemm isin double, king kbira u queen. Offerta sabiħa ma' kull sodda fejn tingħata saqqu pocket springs bil-memory foam bi prezz verament speċjali. Minn 550 euro tieħdu 330 euro. Tingħata wkoll seba' cushions dekorattivi b'xejn. Fuq esperjenza personali ngħidlek li mhux ser jiddispeċik żgur. Mela ċempel issa lil CBR Limited taħalluqa fuq 21-66-13-17 għal aktar dettalji. B4 Group Sale. Issa l-waqt li tixtri l-portieri blinds sufani u amara fis-sale tal-B4 Group il-fkura l-mosta. Sicily. Yours to discover at only 39 euro return, charges included. Glide over the seas. Glide over the seas. Two fairies, go for it. Erba tijin fis għallija mill-erba 20 sa 28 ta' frar. Appart minn xiri fis wieq ta' Katania u minn ċentri kummerċjali kbar, ingawdu wkoll il-brilju tal-Karnival faċir reali. Nitilgħu wkoll bil-cable car fuq il-vulkan Etna fejn ingawdu xenarji sbieħ ta' silġ u panorama mill-aqwa. Se nżuru wkoll Ġardini Naxos, Forza d'Agro u l-fabrika ta' ċikkolata. Ikel tajjeb u abbondanti flimkien ma' briju kull filgħaxija u huwa garantit fil-lukanda komda ħafna f'Santa Teresa di Riva fuq ix-Xmara Jonika. L-eskursjonijiet u t-taxxi huma kollha inklużi fil-prezz ta' 490 euro biss. Ċempel issa u itlob id-dettalji tal-programm sħiħ fuq 99 49 9072. On Sunday, the 5th of February, the Malta Philharmonic Orchestra will be joined by internationally renowned conductor Jean-Marc Buffon and by highly acclaimed Russian pianist Pavel Kolesnikov at the MCC. This performance will feature two masterpieces of Russian classical music, Tchaikovsky's First Piano Concerto and Shostakovich's Fifth Symphony. Book your tickets now from mcc.com.mt. David Azenti, The Gentleman's Clothing Store, Zabba Road, Vgura, and Valley Road, Birkirkara. Reġa ġimuħra ħbib, xanna l-stalijom dil-ġimal ħbib tana? Mux inti taf jena naf xandi għalina. Jena għandi ikla, ikla daqxajn differenti. L-lum ħamur fuq ikel torki, jena ikel marokkin, għandi l-ħaruf, dik il-ħarisa, għandi t-tiġiċ. Forse naqrin aspikkanti, mbat daqxajn kontorn ta' insalajiet tajbin, kuskus, patata, fatu salat. Izma inti sa titma
1000 ruħ. 99. Iżma jena n-dizawx platti bil-tġieċ, kol għanna il-wraps, il-wrap pockets mimlijin bil-tġieċ, avokado, creme fresh, u għanna u kol spaghetti b-salza kiesħa tal-avokado, Greek yogurt, ħafna fried differenti, b-stuffing fried chicken, uftit wera tal-insalata, u inti nejt. Interessanti għak l-spaghetti, jena għamilti il-ross, morta ross bil-ħaruf u l-ġobo meksikan, ta' jie bax dakbar ħabbar marfu l-Greek u għabxu għamil. Ela, u mbagħad għamilt ukoll it-tġieġa bil-kras tal-kokonat. Wasalna fit-tmim tal-programm tagħna Espresso, però qabel nagħlqu l-programm bħal ma nagħmlu dejjem nagħlqu bil-blikel li nkunu għamilna fil-programm, illum għamilna żewġ riċetti fużilli b'salza kremuża li qegħdin naraw proprju bħalissa tal-faqqieħ u trafil, u aktar kmieni fuq quddiem għandna is-soppa tal-qara ħamra u l-larinġ. Daw għamilhom il-kok Josef Baldacchino sakemm propju jikkonkludi eżattament hawnhekk qegħdin naraw il-soppa tal-qara ħamra u l-arinġ. Nifakkarkom li r-riċetti jkunu dejjem fuq il-paġna tagħna ta' Facebook, sar intieħi ċans illi jikkonkludi hemmhekk lil-Josef sa dan it-tant jiena nixtieq nirringrazzja lil dawk kollha illi llum għamlu kuntatt magħna permezz jew tal-SMS jew permezz ta' Facebook, grazzi mill-qalb. U nirringrazzja wkoll il-mistiedna li kienu parti mil-programm tagħna għallum it-tlieta u 31 ta' Jannar illum l-aħħar tax-xahar. Il-bambini rid aħna nirtornaw għadha issa għall-ewwel programm mix-xahar ta' frar. Illum sfortunatament huwa l-aħħar darba li ser ikolna magħna lil Josef. Fortunatament li sirna nafuk u li kont parti mil-programm tagħna. Jo, stop pjaċir tiegħi. Imma sfortunatament li ħanselmulek. Grazzi. U mela, u mela, u mela. Alla ħamalta zaħira ta' ma nawguraw l-ek u koll fl-impenji ġodda ti għak u koll. Nirringrazzja dejjem il-feedback li kien hemm għandi n-nies u koll, kien verament pjaċir tiegħi li niġi. Nispera li bħal ma għadti inti dak li kun tgħallem xi ħaġa u koll. Tgħallimna, tgħallimna, tgħallimna. Mela tgħidilna naqra dwar il-fużilli ħabib tiegħi. Ma l-fużilli li għamilna bdejna bil-basla u t-tewma, tajnjhom għalija sewwa, kulur sabiħ, żidna l-imbit irriduċa kollu, żidna l-krema ħallejnija tek-tek naqra. Fl-aħħar żidna l-paste, il-krema tal-trafil, però dak li jkun jista' jsib paste jew żejt ta' trafil. U mbagħad separatament lejna naqa' mushrooms biex ikun hemm naqra fiż-żalza. L-ewwel dik iż-żalza tal-krema ġifieri tħannija. Lejna l-mushrooms li ħallejna biċċiet, żidna ż-żalza miegħu, żidna l-basal aħdar fl-aħħar u t-tosjajni ma' l-aġin. Dak kien il-platt tal-aġin ta' trafil. Mela jmara jidħu s-soppa ħan ikkonkludu. Is-soppa mela għamilna il-basla u l-karfus ta' jenjom għalija, zidna l-qar aħmar, il-kardamummu, komplejna għallu naqra, zidna l-ilma, għallinija t-tektek, fl-axħar ta' jenija il-qoxa tal-larinġa u il-ranġenettu ma bil-melħu t-sokkor. Prost. Grazzi. Ovvjament u għoddejn. Sinjuri, notu applaus lil Josef Baldacchino. Grazzi ħafna, grazzi ħafna, ħabib, grazzi minn qalbi, grazzi. Sa tal-ittant aħna nagħmlu appuntament għal-għada fid-9:30 fil-ħodu, Espresso fl-ewwel ta' frar. Ciao il-ġurnata tajba. Aktar informazzjoni ċempel 79 443 334 jew żur Facebook Exclusive Dining by Vanessa. L-aħħar ċans. Iva OSS qed jestendu l-offerti tagħhom sal-aħħar ta' Jannar. Saqqu matrimonjali iktar lussus, aktar komdu. Ta' kwalità aktar superjuri minn qatt qabel. Mudell duo klima Oli 20 cm, latex naturali bil-latex toppers fuq iż-żewġ naħat.
prezz minn 600 euro issa għal prezz fenomenali ta' 499 euro biss. Single motorized bed kompluta din id-darba b'saqqu model duo klima oli 20 cm. Minn prezz ta' 750 euro issa għal prezz fenomenali ta' 599 euro biss. Ċempel issa fuq 21-347-1223 għal Malta, 21-561-742 għal Għawdex. U tinsiex, raqda tajba mhux kapriċċ, imma neċessità parola di nonna Tommaso. Ew, this so much fun! Selen! OSS, Izzward Street in Marsa.